L-għodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu magħna għal din it-trasmissjoni tal-għażla tal-iskejjel tal-Knisja. Nistidinkom hekk biex seguna b'attenzjoni intom il-ġenituri li tlajtu fil-polza u llum se tagħmlu l-għażla għat-tfal tagħkom. Issa nibdew billi nitolbu ftit flimkien wara nagħmel introduzzjoni u wara l-introduzzjoni tibdew tagħmlu l-għażla tagħkom. Ninfurmakom li diġà bdejna nċemplu lil dawk li qegħdin fuq l-ewwel fil-lista għaliex bit-trasmissjoni minn fuq l-internet dejjem hemm ftit ta' delay, ċe jgħaddi ftit ta' żmien minn metu aħna mill-istudju nkunu xandarna l-ismijiet sakemm jaslu lkom fuq l-screens tagħkom ġewwa djarkom. Għalhekk sabiex inħaffu l-proċess nibdew inċemplu minn qabel. U din hija xi ħaġa li għandkom dejjem iżommu quddiem għajnejkom li ħsan ċemplulkom qabel ma jkun hemm ta' qabilkom. Ikun hemm forsi 4-5 ta' qabilkom, 6 ta' qabilkom meta tirċievu l-ewwel telefonata minn għandna minn ġewwa l-istudju. Għalhekk kif tafu kif ġattilkom l-ewwel nies li qegħdin fuq il-lista ġiġa qegħdin fuq ġew ikkuntattjati bit-telefon u qed jippreparaw sabiex minn hawn ftit ieħor ikunu jistgħu jgħidulna l-għażla tagħhom. Nibdew kif għattilkom fil-bidu mela billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum hija l-festa ta' waħda mill-qaddisin naħseb favoriti u popolari ma' ħafna nies fid-dinja anke hawn Malta. Naħna nafuha ħafna drabi bħala Santa Rita tal-Impossibbli. Niftakru ftit fil-figura tagħha, fil-ħajja tagħha. Di meta kienet għadha żagħżugħa xtaqet tidħol soru fil-kunvent, però l-ġenituri tagħha xtaqgħu li tiżżewweġ, kellha tobdi u hekk għamlet obdiet. Ir-raġel li żżewġet kien magħruf daqsxejn li kienu daqsxejn temperament qawwi. Fl-ewwel snin ta' żwieġ tagħhom marru tajjeb u titfal, imma wara ir-raġel kien sar vjolenti. U kien hemm diversi okkażjonijiet fejn kienu huwa isawwat kemm lilha u kemm it-tfal. Saħansitra kienu anke infirdu mbagħad kien talaba taħfirlu u kienet ħafritlu, però t-tfal iż-żewġ subien li kellha riedu jivventigaw ruhom minnu u hi kienet tinkwieta għal dan ukoll. It-tfal mardu u mietu u mbagħad wara wkoll miet ukoll il-missier ir-raġel tagħha. U fl-aħħar allura mbagħad hi kellha taqta' x-xewqa tagħha u tidħol fil-kunvent u saret soru. Din hija l-istorja fil-qasir ta' Santa Rita. Aħna nafuha bħala tal-impossibbli u llum ħafna drabi wkoll nsemmuha fil-kuntest tal-vjolenza domestika fejn ikun hemm l-inkwiet, il-vjolenza ġewwa id-djar. U nitolbu lilha biex tħarisna u tħares il dawk kollha li huma isofru minn dina s-sitwazzjoni li jinsabu fiha u li jinsabu soluzzjonijiet ukoll sabiex titnaqqas din id-tbatija għal tant u tant nies. Tajjeb, speċjalment propju fid-dar, id-dar li hija l-qalba suppost tal-ken u tal-imħabba u fejn ikun hemm il-vjolenza propju bil-maqlub. Nixtieq ukoll li bħalma nagħmlu s-soltu llum niftakru fil-Madonna u nitolbuha sabiex hi mis-sema tieħu ħsiebna lkoll. Lilkom il-ġenituri, l-edukaturi ta' dawn it-tfal u daw it-tfal li qegħdin jikbru u lilna l-koll li qegħdin hawnhekk u anke lil dawk kollha li qegħdin jagħmlu xogħolhom propju f'dan iż-żminijiet ftit iktar, anzi ħafna iktar diffiċli mis-soltu. Nitolbu lil Marija flimkien. Stima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Santa Rita itlob għalina fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, natu bidu għal dina l-għażla li intom se tagħmlu, llum għandna l-għażla tas-subien għadħul fl-ewwel sena primarja tal-iskejjel tal-Knisja. L-iskejjel li intom se tagħżlu minnhom huma s-seminarju tal-Arċisqof, il-kulleġġ ta' Della Sal ġewwa l-Birgu, St. Albert ġewwa l-Belt, il-kulleġġ ta' Sant Wistin ġewwa il-Marsa, l-iskola ta' St. Benils ġewwa ta' Slima, mbagħad minn hemmhekk it-tfal ikomplu ġewwa Stella Mares il-Gżira. Għandna wkoll postijiet ġewwa St. Francis Kospikwa Bormla u St. Francis Imsida u l-kulleġġ ta' San Pawl
missjonarju St. Paul's Missionary College ġewwa ir-Rabat. Aħna diġà informajnikom dawn l-iskejjel u informajnikom ukoll kemm għandna postijiet fihom. Però għandna tiċċaqliq ċkejken għaliex kellna l-applikazzjonijiet tal-għażliet, ċo iktar mill-applikazzjonijiet l-għażliet li għamlu l-ġenituri fis-sessjonijiet l-oħrajn. Infakkarkom li aħna kellna ġiġa 3 sessjonijiet ta' għażliet, kellna tal-Form 1 tal-bniet, tal-Form 1 tas-subien u tal-Year 1 tal-ewwel sena tal-bniet ukoll. U minn dar riżulta li kellna xi ħud li għażlu skola li bija setgħu idaħħlu mhux biss it-tifla tagħhom jew it-tifel tagħhom fl-iskola li huma għażlu, imma anke lilhom li japplikaw ukoll fil-Year 1. Għalhekk għandna ċaqliq ċkejken minn dawk in-numri li għandna. U se ngħidulkom issa mill-ewwel iċ-ċaqliq li għandna. Fil-seminarju flok 28 post issa għandna 26 inqasna b'żewġ postijiet. Min-naħa l-oħra fil-kulleġġ ta' De La Salle konna 59, 59 u issa qegħdin 60 żdidna post. St. Albert bqajna b'3 postijiet kif konna. St. Augustine, St. Augustine bqajna b'50 post kif konna. St. Benilde bqajna b'40 post kif konna. St. Francis Cospicua bqajna b'16 post kif konna. St. Francis imsida inqasna post wieħed minn żewġ postijiet spiċċajna post wieħed. U St. Paul's Missionary College ġewwa r-Rabat bqajna kif konna b'20 post. Forsi minnu lejn l-aħħar jinkwieta jgħid isma' m'għandniex postijiet biżżejjed meta tiġbed it-total jgħid li m'għandniex postijiet biżżejjed għal dawk li qegħdin lejn l-aħħar. Imma aħna nafu li għandna xi applikanti li sa jħallu xi skola u mhux se jħallu xi skola u għalhekk din għall-iskejjel li huma jħallu sa jkunu available ħajkunu disponibbli għalikom ukoll. Ġifieri nserħilkom raskom minn issa li għandna postijiet għal kulħadd tajjeb. Dik hija prattikament l-introduzzjoni li xtaqt nagħmel lilkom. Nfakkarkom kif għadna fil-laqgħa tagħna li kellna nhar l-erbgħa, aħna nhar l-erbgħa ltqajna, nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom u l-interess li intom ħadtu. Kif għadnilkom dikinhar li wara l-laqgħa tagħna ta' dolodu, wara ntellaw fuq l-internet fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja ntellaw ir-riżultat tal-għażliet tagħkom, ntellaw ukoll ir-recording ta' din it-trasmissjoni u nibatulkom email fejn intom tkunu tiġi indikati kif għandkom tagħmlu biex tkomplu dan il-proċess tal-għażla tagħkom biex pjuttost tikkonfermawh sewwa billi aħna nibatulkom l-għażliet li għamiltu u tweġbuna lura jew permezz ta' email jew billi tmorru fuq link li ħanipprovdulkom u timlew id-dettalji li jkun hemm bżonn. U fost id-dettalji li jkun hemm bżonn waħda minnhom li forsi tinteressa lil xi ħud li ma jażlux l-iskola l-aktar li jixtiequ hija li tibqgħu wkoll fuq il-waiting list. U fuq il-waiting list tindikawna sa mhux iktar minn 5 skejjel li intom tippreferu li jekk ikun hemm post, tiġu konsidrati biex it-tifel tagħkom jibda l-iskola minn fejn tkunu għażiltu għal din l-iskola. Ovvjament biex jinħoloq post irid xi ħadd jitlaq minn l-iskejjel li għandna jew xi ħadd irid iħassal l-għażla li għandu. Meta jsir dan aħna nimxu skont il-kriterji li għandna u skont il-lista tal-riżultat tal-polza tal-għażla dak li ħansegwu llum u li taraw fuq l-iskrin u li diġà huwa disponibbli fuq l-internet aħna nimxu ma' dan. Santellaw ukoll rapport fuq l-internet fejn ikolkom id-dettalji ta' min iddeċida li jibqa' fuq il-waiting list u li ma skejjel jixtieq jippreferi li jiġi konsidrati jekk jinħoloq xi post vakanti. Nikkonkludi hawnhekk qed naraw fuq l-screens diġà il-kolonni, għandi żewġ kolonni ma' ġenbi, warajjem tal-kurja, imma ma' ġenbi għandi 2 oħra, waħda bil-lista tal-iskejjel u l-oħra tal-ismijiet. Yes, mela nistgħu nibdew tgħiduli li għandna l-ewwel nies fuq il-linja, nistgħu nibdew nieħdu l-ewwel telefonata. Mela, il-mamma ta' Siana Bela, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, liema skola tagħżel għal Sian? De La Salle College. Nirringrazzjak, Sinjura. Grazzi u l-għodwa tajba. Bye bye.
Mela dik hija l-ewwel għażla li għandna ta' De La Salle College u nistenna li jkollna t-tieni persuna wkoll fuq il-linja l-mamma ta' Luka Degwara. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura, l-mamma ta' Luka? Bonġu, Sinjura. X'tażallu lil Luka? Sant'Agata Rabat, St. Paul's Missionary College. Grazzi, Sinjura. Thank you. Mela, ma nafx jekk għandniex it-tielet persuna wkoll fuq il-linja, forsi qed naġġel daqsxejn. Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom li sibnikom mill-ewwel, il-proċess jibda miexi sewwa. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Hello, yes. Iva, x'tażillu, Sinjura, l-innowa? Is-seminarju, grazzi, Sinjura, grazzi u auguri, bye. Mela s-Sinjura għażlet is-seminarju tal-Arċisqof għal Noa Rosinjo u issa nistennew li niġu kollegati mal-mamma ta' Gabriel Livori. Yes, għajdli. Bonġu ser, l-għodwa tajba. X'tażillu l-Gabriel? St. Paul's Missionary College, nirringrazzjak. Grazzi u auguri, ser, grazzi. U dik kienet l-ewwel għażla tagħna għal dolodu wkoll. Nistennew li naqbdu wkoll il-mamma ta' Kieran Ċantar ħalli nkomplu bil-proċess. Grazzi tal-kooperazzjoni tagħkom. Kontit ngħid fil-bidu li taraw żewġ kolonni minnaħa għandha l-kolonna fejn l-ismijiet tal-iskejjel u ma' ġenbhom l-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu. X'tażillu lil Kieran, Sinjura? De La Salle. Grazzi, Sinjura, grazzi. Mela Sinjura għażlet l-iskola ta' De La Salle għal Kieran Ċantar. Nixtieq nitlobkom ukoll daqsxejn. Yes, għandna lill-mamma ta' James. Yes, l-għodwa tajba? Bonġu, Sinjura. X'tażillu lil James? St. Benil's. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Mela Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Benild u issa nċemplu wkoll il-mamma ta' Xavier Tanti. Nixtieq nitlob daqsxejn attenzjoni min-naħa tagħkom sabiex meta nċemplulkom tbaxxu l-volum tas-set tagħkom għax intom tkunu qegħdin tisimgħu li nitkellem u nien nibda nispiċċa nisma' lil innifsi u nitfixkel f'dak għandi ngħid lilkom jew x'qegħdin tgħiduli. Għalhekk ħudu daqsxejn paċenzja meta nċemplulkom baxxu daqsxejn il-voljum tas-set ħalli ma nisimgħux jiena fuq it-telefon tajjeb. Nirringrazzjakom ukoll ta' din il-kooperazzjoni. Mela kont ngħidilkom li għandna l-lista tal-iskejjel. Mela, l-għodwa tajba, Mr. Tanti. St. Paul's Missionary. Grazzi, Sinjura, l-għodwa tajba. Grazzi u auguri. Grazzi, bye. Ekka laqna l-ewwel paġna. U issa nistgħu ngħaddu għal paġna oħra. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. L-għodwa x'tażillu Luigi, Sinjura? Is-seminarju, grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezza, grazzi. Il-Sinjura għażlet il-seminarju għat-tifel tagħha Luigi Gallia u issa nistennew li jkollna kollegament mal-mamma ta' Nathan Stendon. Kont ngħidilkom li għandna lista tal-iskejjel u ma ġenbhom hemm in-numri ta' kemm għandna postijiet f'kull skola. Dawn il-postijiet se tarawhom jonqsu ftit hekk kif intom tażlu minnhom. L-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, Sinjura. X'tażillu lil Nathan? St. Paul's Missionary. Tajjeb, grazzi, Sinjura. Grazzi u nawguralek. Thank you. Bye. Mela, dak kienet il-number 9, issa din inċemplu l-number 10, il-mamma. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, yes. De La Salle. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bonġu, grazzi, bye. Mela, s-Sinjura għażlet l-iskola ta' De La Salle għal Michael Gallia. Tajjeb, issa misna nċemplu l-mamma ta' Thomas Barron
u dal-waqt nkunu f'kollegament magħha. Kif taraw ukoll fuqna yes, l-odwa tajba, Sinjura? Hello? Bonġu, Sinjura, x'tażillu lil Thomas? St. Benils, grazzi, Sinjura, grazzi. Thank you, bye-bye, good day. Issa ngħaddu għan number 12 għal mamma ta' Calvin Abela, nittamaw li tkun magħna dal-waqt. Fuq naħa l-oħra taraw l-ismijiet ta' tfal dejjem tilajn il-fuq. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Abela? Bonġu, Sinjura. Is-seminarju, grazzi, Sinjura, grazzi u auguri. Grazzi, grazzi. Mela, is-Sinjura ħadet is-seminarju ukoll. U issa jmiss il-mama ta' Noa Tabone. U mixi mux ħażin diġa għamilna 12 l-applikant. Ninformakom li fis-sessjonijiet l-oħra l-average time ta' kull applikant kien ta' minuta. Fisser li aħna l-luna għanna madwar 3 sigħat u nofs pratikament biex nispiċċaw l-applikanti kollha. Pero l-għodwa tajba, Mrs. Tabone? Bonġu, Signora. St. Paul's Missionary, all right. Grazie, Signora, u auguri. Grazie, bye-bye. Dik kienet l-għażla wkoll tan-number 13. U issa ngħaddu għan-number 14 għal-mama ta' Gianni Tanti, dal-waqt tkun magħna wkoll. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Tanti, l-għodwa tajba. Thank you. X'tażillu lil Gianni? Is-seminarju tajjeb, auguri, Sinjura. Xejn, bye-bye. Mela, għanna number 15 ukoll fuq il-linja, il-mama ta' Daniel Attard. Bonġu, Sinjura. Bonġu, x'tażel għal Daniel, Sinjura? Is-seminarju. Mela, nirringrazzjawk, Sinjura, tal-li għażilt is-seminarju, grazzi ħafna. Bye-bye. Mela, issa għanna u koll il-number 16 fuq il-linja, ċoħet nċemplu l-number 16, il-mamma ta' Kian De Giovanni. Kif tissegwu intom taraw l-ismijiet jitilaw dejjem skont il-rank order, il-number 16, il-mamma ta' De Giovanni, yes, l-odwa tajba? Bonġu, bonġu. Għajdli? Della Sal, grazzi ħafna, Signora. Grazzi, bye-bye. Mela, ekkenna dika l-għazla ta' number 16, issa mixin għan number 17, taraw l-ismijiet dejjem tilajn u anka timpoġġu il-logo ma' ġemp l-isem ta' tifel, il-logo tal-iskola li jintom tkunu għaziltu. Yes. Nfakkarkom li wara dina il-sessjoni kif għat l-ewwel aħna ħanerġgħu nikdbulkom u fejn nistidnukom li intom tkomplu bil-proċess tal-reġistrazzjoni billi tikkonfermaw l-għażla tagħkom. F'waħda mill-emails li batnilkom, niddubita jekk battilkomx lilkom, irrid nibatilkom ittra fejn dikjarazzjoni fejn intom tgħidu l-isma' ħataħdmu mal-iskola tajjeb, ma mhux ngħidu affarijiet straordinarji f'dina il-dikjarazzjoni ngħidu li aħna kif intom tafu aħna skejjel tal-Knisja, nimxu mal-kriterji mal-dokument mat-talim tal-Knisja dwar l-edukazzjoni li l-tfal ikun jikollaboraw li jintom tissapportjaw l-iskola u forsi l-aħħar nota hija li fl-iskejjel tal-Knisja nagħmlu t-talim tar-reliġjon tal-Knisja Kattolika. Kif tafu intom fl-iskejjel ta' Malta f'dawn l-aħħar snin beda jiġi mgħallem il-kors tal-etika. Aħna konna diskutejna dina l-alternattiva jekk għandniex ninkluduha wkoll fl-iskejjel tal-Knisja u kollha flimkien meta ltqajna konna ddeċidejna li bħala skejjel tal-Knisja aħna noffru biss it-talim tar-reliġjon Nisranija. Dan ma jfissirx li ma naċċettawx ukoll nies li mhumiex insara, però dwar talim mbagħad isiru arranġamenti mill-iskola u dak li jkun ma jistax jippretendi li se nagħmlu xi reliġjon oħra jew il-kors tal-etika, dak li qegħdin ngħidu b'dana l-istatement. Kif tafu intom l-iskejjel tagħna
Mela, għanna l-mamata Jacob Farrugia fuq il-linja li l-odwa tajba, Sinjura. Good morning. Della Sal College. Tajjeb, Sinjura, grazzi, Sinjura, proset. Bye bye. Mela, il-Sinjura l-mamata Jacob Farrugia għazlet il-kulleġġ ta' Della Sal. Kontit ngħidilkom kif intom rajtu fuq l-applikazzjonijiet meta għandna wkoll il-number 18, il-Mrs. Kassar, l-odwa tajba, l-mamata Nil, xtażel, Sinjura? St. Mawes Fishing, tajjeb, grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Mela, kontit ngħidilkom li dwar ir-reliġjon għandna skejjel li jaċċettaw lil kulħadd, oħrajn jaċċettaw dawk li huma kattoliċi biss u f'dan il-każ ħerdu jippreżentaw iċ-ċertifikat tal-Mammudija. U llum jkollna ftit, ma jkollniex ħafna, għandna ftit nies barranin li kultant huma nsara u ma mhux kattoliċi. U għandna diversi skejjel ukoll li jaċċettaw lil dawn ukoll jaċċettaw il-kattoliċi u anke nsara li mhumiex kattoliċi tajjeb. Dawn hija klassifika li aħna għandna dwar ir-reliġjon. Mela, number 19, Karl Borch, il-mamma ta' Karl Borch, l-odwa tajba. St. Paul's, grazzi, Sinjura, u auguri. Mela, Sinjura għazlet l-kulleġġ ta' St. Paul's Missionary College ġewwa Rabat. St. Paul's Missionary College għal Karl Borch, thank you, grazzi, Sinjura, grazzi. Issa din nippruvaw naqbdu l-mama, yes, l-odwa tajba, Sinjura. Hello, bonġu, Sinjura. X'tażillu l-ledem? St. Paul's Missionary College, grazzi, Sinjura, grazzi u auguri, grazzi, bye. Mela Sinjura għazlet il-kolleġġ ta' St. Paul's Missionary College ġewwa Rabat għat-tifel tagħha Adam Zammit. Issa din inċemplu wkoll il-mama ta' Jan Kakija u dal-waqt ikonna paġna oħra lesta mill-32 għandi 32 paġna quddiem jiena u din hija t-tielet waħda. Il-korsa hija daqsxejn twila. Imma naqra naslu wkoll sa tmiem sewwa u kif ngħidu bil-Malti telli għajja sal-barkun. Uridu naslu sal-aħħar. Qed inċemplu issa lill-mama ta' Jan Kakija tajjeb. Spiegajtilkom daqsxejn dwar il-dikjarazzjoni li aħna nitolbukom fil-passat, konna noħtukom hard copy tagħha, konna nagħtukom żewġ kopji, żewġ karti, u konna nitolbukom tiffirmaw fuqha u nżommu kopja minnhom u dikka konna ngħadduha l-iskola. Minħabba ċirkustanzi li ninsabu fiha qegħdin ninfurmawkom biha u nitolbukom tikkonfermaw li intom qegħdin taċċettawha tajjeb. Mela, għanna l-mama ta' Jan Kakija fuq il-linja, yes. Għajdli, Sinjura? Bonġu, Sinjura. Bonġu, xtażel għal-Jan? Il-seminarju. Grazzi, Sinjura, grazzi, good day, bye. Il-Sinjura għazlet il-kulleġġ ta' seminarju għat-tifel tagħha Jan Kakija. Mela, dik spiċċajna paġna. Lodwa tajba, Sinjura. Hello, good morning. What do you choose for Matthew? St. Mawes Missionary. Okay, that's for you then. Grazie, thank you. Grazie, good day, bye. Dik kienet l-għażla ta' number 22, issa għandna number 23 tinċemplula wkoll. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes. St. Paul's Missionary. Grazzi, Sinjura. Grazzi. U auguri. Grazzi. Mela l-mama ta' Nathan għażlet St. Paul's Missionary College ukoll. Issa din inċemplu l-mama ta' Liam Muscat tajjeb. Mela, kontit ngħidilkom li fil-passat konna ntukom kopja ta' din d-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni u konna nitolbukom tiffirmaw. Issa qed nibatuwilkom u nitolbukom tibatu l-kunsens tagħkom permezz tal-email jew billi tkomplu reġistrazzjoni fuq il-link li ħa nibatulkom u kull ma tridu tajdu li intom taqblu ma' dina d-dikjarazzjoni tajjeb. Nfakkar ukoll li
Il-reġistrazzjoni wkoll timplikaw daqsxejn ħlas ta' €50 sabiex jitħallsu l-ħafna spejjeż li għandu dan l-uffiċċju. Dan l-uffiċċju jagħmel ħafna xogħol, jaħdem is-sena kollha, għandna diversi nies impjegati miegħu u bil-ftit tagħkom ta' kulħadd inħallsu l-ispejjeż kollha ta' dan l-uffiċċju. Għalhekk nirringrazzjakom bil-qudiem tal-ħlas li intom għad tridu tagħmlu. Dan għad tkunu yes. L-għodwa tajba, yes. Bonġu, Signora Muscat, xtażillu l-lijam? Seminari Rabat. Grazzi, Signora. Seminarju, ok, grazzi, auguri. Mela Signora għazlet l-iskola tas seminarju. Kontit ngħidilkom dwar il-ħlas tal-reġistrazzjoni, dan jista' jsir online permezz tal-Visa Card jew tal-Mastercard, jew minn m'għandux dawn l-affarijiet disponibbli jista' jibgħatilna ċekk ukoll. Jkollkom l-indikazzjoni ta' kif għandkom tibagħtu ċekk bord ta' dħul tal-iskejjel tal-Knisja fl-indirizz tagħna ġewwa l-Furjana. Mela għandna l-mama ta' Andrea fuq il-linja l-għodwa tajba. Bonġu, Signora. Seminarju, grazzi, Signora, u auguri. Grazzi. Bye, good day. Mela s-Sinjura għażlet l-iskola tas seminarju għat-tifel tagħha Andrea Bajada Jones. F'din l-email li ħanibatulkom ikolkom id-dettalji kollha kemm kif tiktbu ċekk u anke l-indirizz li tidu tibatuh fih. Mrs. Karwana, l-għodwa tajba? Good morning. X'tażillu lil Max? Għadli. Grazie, Signora, napprezza. Grazie. Bye. Mela s-Sinjura qed tażel is-seminarju għat-tifel tagħha u ridet tesprimi daqsxejn l-apprezzament tagħha tal-ħidma li qegħdin nagħmlu. U grazzi lilkom ukoll għaliex bil-saħħa tal-disponibilità tagħkom li tnaqbdukom mill-ewwel u ma jkunniex intoppi qegħdin nimxu b'ritmu tajjeb u mingħajr inkwiet ukoll. L-għodwa tajba, Mrs. Gallia. Mela, xtażillu lil Jacob, Sinjura? Is-seminarju, grazzi, Sinjura, mela s-seminarju t-tifel, grazzi, auguri, bye. U s-sedin inċemplu kol il-mama ta' Andrew Borge, dal-waqt inkunu l-estejna paġna oħra, raba wahda, xejn, progress. So, yes, l-għodwa tajba, Mrs. Borge, good morning. Xtażillu lil Andrew, Sinjura? St. Paul's Missionary. Grazzi, Signora, u auguri. Thank you, bye. L-iskola, bye. Signora għażlet l-iskola tal-kulleġġ ta' San Paul Missjonarju ġewwa ir-Rabat. Kongregazzjoni Maltija mwafqa minn Monsignor De Piro u li l-luni wkoll mwafqin ukoll f'diversi pajjiżi barra minn Malta għandhom diversi kunventi fil-Filippini, l-Awstralja, l-Kanada, ġewwa l-Peru, mxerdin ma' ħafna pajjiżi li għandhom din il-karizma propju bħal ta' San Pawl li ixerdu l-kelma talla u l-fidi madwar id-dinja. Bħalissa fil-qari tal-Quddiesa naqraw l-atti tal-Apostli u naqraw propju dwar il-vjaġġi u l-esperjenzi li għadda minnhom San Pawl f'dak iż-żmien. U din is-soċjetà li timxi fuq Ok, l-għodwa tajba, Mrs. Vella. Hello, Mr. Vella. Għajdli, għal-Benjamin. Għallu li jinti, yes, għajdli. ħajibqa fejnu. Yes, all right. Grazie, signori, mela le, signor. Mela, grazie. Grazie tal-paċenzja. Nirringrazzja s-signura li x-signur tifel ġiġa daħal permezz tal-kriterju tal-aħwa ġo skola tal-Knisja u d-deċida li ma jażil skola oħra għalhekk huwa no choice u dan huwa wieħed mill-postijiet mela li ħajjiżdied ma' dawk li aħna għandna bżonn sabiex konna postijiet għal kulħadd. Tajjeb. Għandna wkoll issa l-mamma ta' Benjamin fuq il-linja l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, x'tażillu l-Benjamin, Sinjura? Yes, il-seminarju, yes. Tajjeb, grazzi, Sinjur. Grazzi, bye. Mela s-Sinjura għażlet il-seminarju għal Benjamin James Falzon. Mela għanna wkoll fuq il-linja l-mama ta' Benjamin ieħor, però din id-darbu huwa Benjamin Mikallef.
L-għodwa tajba, Sinjura? Bonġu, x'tażillu l-Benjamin? St. Paul's Missionary College. Grazzi, Sinjura, mela St. Paul's Missionary College. All right, grazzi, good day, bye-bye. Mela Benjamin Mikallef għal St. Paul's Missionary College. U għek nazlu għal l-għazla tan number 32, 32, il-mama Tarajn Mifsud li għedin inċemplu la propju bħalissa. Mela, kontit najdilkom da, yes, mela, l-għodwa tajba, Mrs. Mifsud? Bonġu, Sinjura, x'tażillu l-Ryan? Is-seminarju għalik, Sinjura, u auguri. Grazzi, auguri, good luck. Mela, is-Sinjura għażlet ukoll is-seminarju għat-tifel tagħha Ryan Mifsud. Issa din inċemplu lill-mama ta' Matteo Jordan Frendo, nittamaw li naqbdu għamalaj. Mela, dwar l-iskejjel tal-Knisja, aħna nirringra... Yes, l-għodwa tajba. Hello, good morning. Wala, bonġu. X'tażillu l-Matteo, Sinjura? Is-seminarju, auguri, grazie. Thank you, Sinjura, grazie. Is-seminarju, mela, għanna seminarju għal Matteo. Għanna issa nċemplu, għanna fuq linja u koll il-Mrs. Marshall, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, x'tażillu l-Zek? Is-seminarju, grazzi, Sinjura, grazzi, is-seminarju, bye-bye. Mela, Zek għanna s-seminarju u koll. U dal-waqt wasalna biex nimlew paġna oħra. Verament mixin tajjeb dolodu, bla inkwiet u anka b'ritmu tajjeb ħafna. Wasalna fin-number 35. U naħseb li saru forsi l-10 bħalissa? L-10 u 5, tajjeb, għedin ritmu tajjeb. Il-mama ta' George Anthony, l-għodwa tajba? Il-seminarju, grazzi, Sinjura, grazzi, Sinjura, napprezza. Il-Sinjura għazlet il-seminarju għal George Anthony Gallia. Issa din inċemplu l-mamma ta' Eric Roy Vella, number 36, tajjeb, dal-waqt kun maħna u kol fuq il-linja. Xtaqt naqsam ma'kom li aħna u Malta fortunati li għanna diversi kongregazzjonijiet, gruppi ta' reliġjużi differenti u ħafna minnhom għażlu li matul is-snin li jibnu xi skola. U bekk għandna offerta sabiħa għalikom il-ġenituri minn fejn intom tistgħu tagħżlu skola għall-edukazzjoni ta' tfal. Daw il-kongregazzjonijiet xi ħut minnhom mela għandna l-mamma ta' Eric Roy fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. St. Benilde, grazzi, Sinjura, grazzi. Smela St. Benilde, bye, grazzi. Il-mamma ta' Eric Roy Vella għażlet l-iskola ta' St. Benilde għat-tifel tagħha. Tajjeb, kontit ngħidilkom li aħna għandna din il-fortuna li għandna diversi kongregazzjonijiet reliġjużi differenti li matul is-snin ħadu din l-inizjattiva li waqfu diversi skejjel. Mela, għandna il-Mr. Friġġieri fuq il-linja, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba, għajdli, il-seminarju għal-Kaj. Thank you, sir. Thank you, għaguri, bye. Il-Sinjur għazel il-seminarju għat-tifel tijaw Kaj. U għanna diversi skejjel mela ta' dawn il-kongregazzjonijiet differenti. Għanna u kol mill-ewel il-mama ta' Adam Briffa fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Xtazillu l-Adam, Sinjura? Il-seminarju, grazzi, Sinjura. Grazzi u għawguri, il-seminarju, bye. Mela Sinjura għazlet il-seminarju għal Adam Briffa. Tajjeb, u issa naddu għan number 39 għal mama ta' Mason Borch Barbara. Yes. Kontit ngħidilkom mela għandna daw diversi kongregazzjonijiet, per eżempju l-ġimgħa għandna kif kellna għażla per eżempju għal St. Benilde. St. Benilde hija waħda mill-iskejjel tal-Brothers ta' De La Salle li propju l-ġimgħa l-oħra għamlu l-festa wkoll tal-qaddis tagħhom, il-patrun tagħhom Gian Battist De La Salle. Tajjeb.
dawn għandhom il-kullaġġ ta' De La Salle ġewwa il-Birgu. Mela, għandna l-mama ta' Mason Borg, l-Odwa tajba, naħseb tlifna l-linja. Hello, l-Odwa tajba, Sinjura? Hello? Hello? Yes, Father Bonġu, Sinjura. Is-seminarju għal Mason, u xek? Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Mela dik kienet is-Sinjura Barbara li għażlet is-seminarju għat-tifel tagħha Mason. Issa din inċemplu wkoll il-mama ta' Luka Borg in number 40. L-Odwa tajba, għadli Sinjura. Is-seminarju, mela Luka s-seminarju wkoll. Grazzi Sinjura. Bye. Ekku għanna wasalna fil-number 40. Mixin ritmu tajjeb dal-waqt inkunu mlejna paġna oħra, għedin inċemplu bħalissa l-mama ta' Andrea Vella. Kontit najdilkom dwar il-Brothers ta' De La Salle li għandhom 3 skejjel, waħda ġewwa St. Benils ġewwa Taslima li tkopri sal-year 2, bat it-tfal minn hemm jimxu għal-kulleġġ ta' Stella Maris ġewwa il-Gżira. Yes, għandna wkoll il-mama ta' Andrea Vella fuq il-linja. Hi. Xtażillu l-Andre, Sinjura? St. Paul's Missionary. All right, grazzi, Sinjura. L-Odwa tajba, bye. St. Paul's Missionary College għal Sinjura u kol għal Andre Vella. Mela, mbagħad għandhom il-kulleġġ ta' Stella Maris ġewwa l-Gżira li huwa kulleġġ kbir li fejn it-tfal ikomplu l-primarja u mbagħad mill-primarja wkoll ikomplu għas-sekondarja. L-Odwa tajba, Sinjura, l-mama ta' Rico Sammut. Bonġu, Sinjura, xtażel għal Rico. Is-seminarju, grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye. Mela, Sinjura, għazlet il-seminarju għal Rico Sammut. Kontit najdilkom, mela, Stella Maris mbagħad it-tfal jitilgħu għas-sekondarja fejn jkomplu għal Form 5. Il-mama ta' Xavi Xkembri Dalli, l-Odwa tajba. Is-seminarju, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi. Mbagħad għandna wkoll il-kulleġġ tal-De La Salle ġewwa il-Birgu li wkoll huwa skola primarja, it-tfal mbagħad ikollu għas-sekondarja u it-tfal kemm sekondarja tal-Birgu u anka mis-sekondarja ta' Stella Maris jekk ikollhom punti biżżejjed jistgħu wkoll ikomplu fil-sixth form tad-De La Salle. Għaliex id-De La Salle ġewwa l-Birgu mhux biss għandu l-primarja u s-sekondarja imma għandu wkoll is-sixth form tiegħu wkoll. Qed insemmu s-seminarju tagħmlu din għal-għażla. Nirringrazzjaw l-isfijiet ta' Malta li matul is-snin ħadu ħsieb li konna mhux biss is-seminarju maġġuri. Is-seminarju maġġuri huwa fejn il-assisin jippreparaw ikollhom is-snin ta' formazzjoni tagħhom qabel ma jsiru saċerdoti, imma ma dina l-seminarju maġġuri għal xieren ta' snin kellna l-iskola tas-sekondarja tas-seminarju u mid-2011 law ukoll infetħet ukoll l-iskola primarja tas-seminarju. U mhux biss infetħet l-iskola primarja tas-seminarju, imma anke s-sekondarja minn 2 klassijiet għal kull livell żdiedet ukoll għal 3 klassijiet kull livell. Għalhekk kellna hawnhekk żieda konsiderevoli fl-ispazju għas-seminarju sabiħ li għandna ġewwa tal-Virtu. Forsi niftakru jien niftakar għax kelli ħbib tiegħi kienu jattendu s-seminarju da kont għadni tfaljen issa jien għandi ftit ta' snin, kienu għadhom jattendu ġewwa il-Furjana, tajjeb, ġewwa il-Furjana fejn illum hemm il-Kurja. Imma mbagħad kif naħseb ħafna minnkom jafu matul is-snin 80 is-seminarju bħala skola kemm is-seminarju maġġuri u anke l-iskola imxew għal tal-Virtu fejn qabel ukoll kien hemm il-kulleġġ tal-formazzjoni tat-training tal-allima tal-bniet. Il-formazzjoni tal-allima tal-bniet kienet jieħdu ħsieba istorijiet tas-Sacred Heart u kellha hemmhekk kienu ssir tal-formazzjoni tal-allima nisa u mentri l-formazzjoni tal-allima rġiel kienu jieħdu ħsieba propju De La Salle, il-Brothers ta' De La Salle li semmejna ftit ilu.
dan inbidel kollu matul is-snin 80, kolli ngħid niftakar sew fis-sena 84 twaqqfet ukoll il-Fakultà tal-Edukazzjoni ġewwa l-Università ta' Malta fejn imbagħad hemmhekk beda jsir il-formazzjoni tal-għalliema bħalma għadha għaddejjin sal-lum. U s-seminarju għalhekk spiċċa minn ġol Furjana spiċċa ġewwa il-belt ġewwa ir-Rabat Għawdex fejn tal-Virtu. Post sabiħ ħafna. Tal-Virtu? Tal-Rabat Malta, tal-Virtu ir-Rabat Malta. Iva biex ma nitfixkluħx ma' seminarju ta' Għawdex, għax anka nistgħu nselmu l-ħbib tagħna l-Awċin ukoll, is-seminarju ta' Għawdex ukoll barra li hemm is-seminarju maġġuri għad-Djoċesi ta' Għawdex, hemm ukoll is-seminarju tal-Qalb ta' Ġesu ġewwa Għawdex ukoll li huwa skola sekondarja. Yes, għandna wkoll fuq il-linja il-mamata Beppe Briffa, l-għodwa tajba, sinjura, bonġu sinjura, xtażillu l-Beppe? Il-seminarju, mela s-sinjura għazlet il-seminarju. Grazzi, sinjura, grazzi. U s-sinjura għazlet u koll il-seminarju tar-Rabat ta' Malta mux ta' Għawdex ma' li ma nitfixklux. Kontit najdilkom xaħġa dwar il-seminarju ta' Għawdex u koll, li huwa parti u koll mis-seminarju kollu, u koll il-seminarju ta' Għawdex u koll kien bżewġ klassijiet u f'daw l-axħar snin u koll zdiet għal 3 klassijiet kull livell tajjeb. Yes, għanna u koll il-mama ta' Luka Ketkuti fuq il-linja, l-għodwa tajba. Hello, signora? L-għodwa, yes, xtazillu il-seminarju, signora, ok. Grazzi, babaj. Mela s-sinjura għazlet ukoll is-seminarju għal tifel tagħha Luka Ketkuti. Mela dawn huma l-affarijiet li dwar is-seminarju nistgħu nkomplu ngħidu xi ħaġa oħra dettall ieħor interessanti semmejna l-ewwel ftit ilu s-storijiet tas Sacred Heart. Storijiet tas Sacred Heart kienu jmexxu mhux biss il-training college mela għall-għalliema nisa ġewwa tal-Virtu ir-Rabat, imma wkoll għandhom l-iskola ta' Sacred Heart ġewwa San Ġiljan. Sfortunatament il-vokazzjonijiet tas-sorijiet naqsu konsiderevolment anka tagħna il-patrijiet u s-sorijiet tant naqsu issa fin-numru li kellhom iħallu wkoll l-iskola. Malkemm illum hemm Board of Governors li jmexxi l-iskola u hemm Grazie, Mrs. Buġeja, l-għodwa tajba. Bodja tajba, signora. Ixtażel għal-lejon, signora? Is-seminarju, l-għodwa li l-ek ukoll. Grazie, signora. Thank you. Mela, signora għazlet il-seminarju għat-tifel taħħal. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Fallija. Hello, ixtażillu l-Beppe? Il-seminarju, grazzi signora, u auguri. Mela, grazzi, mela, il-signora għazlet il-seminarju għat-tifel taħħa Beppe u ninformakom ukoll il-seminarju kull ma baqanna post wieħed kif intom tant tista' taraw tajjeb fuq l-screens tagħkom. Għalhekk l-għażla għal dan l-iskola dal-waqt timtela. Nfakkarkom f'dak li għad fil-bidu li jekk hemm kun hemm xi ħadd li għad ikollu jixtieq li jinkiteb f'din l-iskola, wara l-lejla nibatulkom l-email tkunu tistgħu tinkitbu fuq il-waiting list u tindikaw is-seminarju bħala waħda mill-iskejjel preferuti tagħkom. Jiġifieri mhux tilfu l-post tagħkom ma żommu l-post tal-għażla li intom tagħmlu u fl-istess ħin tibqgħu biċ-ċans li jekk jinħoloq xi post vaganti tkunu tistgħu tibdlu l-iskola li intom tkunu għażiltu tajjeb. Aħna dejjem l-għodwa tajba, Mrs. Bondin. Bonġu, Sinjura, xtajdilna għall-edem? All right, l-iskola ta' St. Paul. Grazzi, yes. Grazie, signora, grazie. Mela l-mama ta' Adam għazlet l-iskola missjonarja ta' St. Paul's Missionary College għat-tifel tagħha Adam. Grazie ħafna ta' signora li nadet magħna, issa din inċemplu lill-mama ta' Roberto Grek, għandna paġna oħra dal-waqt lesta. U kontit ngħidilkom li tistgħu kemm tażlu skola u anke tibqgħu fuq il-waiting list u tindikaw
l-iskejjel jew l-iskola preferuta tagħkom. Aħna jekk ikun hemm xi ċaqli, jekk xi ħadd iħassar dejjem inċemplu lil min imissu. Nirringrazzjaw it-teknoloġija li għandna disponibbli għallum li naqbdukom tkunu fejn tkunu prattikament grazzi għal mobile. Ġieli fil-passat meta fis-sajf dak li jkun forsi jsifer ftit, kemm il-darba qbadna nies li kienu imsifrin u anka fuq xi kroċiera u ġieli ma qbadnihomx mill-ewwel għaliex mhux dejjem ikollhom il-connection, imma aħna nibqgħu nċemplu. Ekku, mela għandna l-mamà ta' Roberto Grek, l-għodwa tajba, sinjura? Auguri, sinjura. Sewa, mela, mela s-sinjura għażlet is-seminarju għal tifel tagħha Roberto. U b'dik għal-għażla ta' Roberto Grek għas-seminarju ninformakom li il-kulleġġ tas-seminarju issa imtela wkoll. Ġifieri issa għandna skola inqas minn dawk li intom tistgħu tagħżlu. Jien imlejt paġna oħra, dik kienet is-7 paġna. Issa qegħdin inċemplu wkoll għandna twins, għandna żewġ taħwa, Ethan Camilleri u Zach Camilleri, u qegħdin inċemplu lill-ġenituri tagħhom sabiex huma jagħmlu l-għażla għal dawn iż-żewġ titfal li nimmaġina se jmorru ġewwa l-istess skola. Mela, iva, nistgħu naraw daqsxejn min huma tfal li nkitbu fuq il-seminarju, dawk li għażlu s-seminarju, nitlob ir-reġija tagħtina l-lista ta' tfal li għażlu dina l-iskola jekk tant popolari magħkom. Nistgħu narawhom malaj, għandna lil Rosinjo Noah, Luigi Gallia, Calvin Abela, Daniel Gianni Tanti, Daniel Attart, Jan Kakija, Liam Muscat, Bajada Andrea, Max Caruana Frazel, Jacob Gallia, James Benjamin Falzon, Mifsud Ryan, Frendo Matteo Jordan, Zammit Marshall, Zach, Gallia Anthony, jekk tresqu li l-iskrin iktar viċin lejja nara aħjar jiena. Nitlobkom bil-ħnina. Gallia George Hnina, Jan Kai Friggiri, Adam Briffa, Mason Barbara Borch, Luca Borch, Rico Sammut, Xavi Dalli Xkembri, Beppe Briffa, Luca Ketkuti, Leon Buġeja, Beppe Fajella u Roberto Grek. U dawk huma it-tfal li għażlu s-seminarju, dawk kienu 26 tifel li issa inkitbu fis-seminarju. Aħna hekk kif nirċievu l-konferma ta' mela għandna l-ġenituri ta' Camilleri, yes, l-odwat, yes, għajdli sinjura, bonġu. Sewa, SPMC 2 li huma għal Ethan u Zach Camilleri. Grazzi, sinjura. Grazzi. Mela, number 52 li huma Ethan u Zach, 2 għal kulleġġ missjonarju ta' San Pawl, tajjeb. Issa din inċemplu wkoll il-mama ta' Dale Pirotta, yes. L-odwa tajba, Mrs. Pirotta. Grazzi. Ixtażillu lil Dale, sinjura. St. Paul's Missionary College għal Rabat. Grazzi, sinjura, auguri. Grazzi, ġurnata tajba mela. Is-sinjura għażlet il-kulleġġ missjonarju ta' San Paolo għat-tifel tagħha Dale Pirotta. Issa din inċemplu lill-mama ta' Mallija Zajn. U nirringrazzja l-ajutanti li għandna hawnhekk fl-istudio li resqu li l-iskrin iktar viċin sabiex inkun iktar nista' naqrah b'mod faċli. Mela, l-għodwa tajba, sinjura Mallija. Bonġu, tażillu l-Zajn. St. Paul's Missionary. Grazzi, signora. Grazzi, li l-ek ukoll, signora. Mela signora għażlet il-kulleġġ missjonarju ta' San Pawl. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Jack Bonnici Tabone u dal-waqt kun magħna fuq il-linja, dal-waqt ukoll nkunu mlejna paġna oħra, wasalna fin-number 53. Nimmaġina li bħalissa huma qrib l-10 u nofs nes 5. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Tabone.
Bonġi, Sinjura, x'tażillu lil Jack? St. Benils ta' Slima. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, napprezzaw, grazzi, Sinjura, bye bye. Mela Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Benil ta' tifel tagħha Jack Bonnici ta' Bonem. Issa din inċemplu wkoll il-mamma ta' Jake Aġus. Lodwa tajba, Sinjura, Mrs. Aġus? Bonġu, x'tażillu lil Jake? St. Augustine College. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Mela l-Sinjura għażlet St. Augustine College ġewwa l-Marsa għal tifel tagħha Jake Aġus. Issa din nistennew li nċemplu wkoll il-mamma ta' Aiden Dabono, number 55, u dal-waqt tkun magħna wkoll. Xi ħaġa żgħira dwar il-kulleġġ ta' St. Augustine kienet waħda mill-ewwel skejjel ta' Malta wkoll. Ikolli ngħid kienu fetħu ġewwa Ħal Tarxien, mbagħad kellhom ukoll l-iskola primarja u sekondarja ġewwa l-Pjetà, u mbagħad niftakar jiena kienu wkoll konċentraw għalqu l-primarja u għamlu sekondarja biss, però mbagħad again fit-2010 bħal seminarju u bħal għamlu St. Paul's Missionary College ukoll yes, Mrs. Dabono, l-għodwa tajba. Bonġu, x'tażillu lil-Leiden, Sinjura? De La Salle College. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, d-dirna tajba. La Sinjura għażlet il-De La Salle College għat-tifel tagħha Aiden Dabono. U għek spiċċajna paġna oħra, dik kienet il-tmim paġna minn 32, ġifiri għanna terz lest u xek. Li għek inqas minn terz, one fourth, għanna kwart tal-paġni lesti miexin naqra, imma naslu kol, grazzi għal kooperazzjoni ta'kom. Kontit najdilkom li fit-2010 konna ekku għanna l-mamma ta' Mattias Giorgio Cordina fuq il-linja, l-għodwa tajba. St. Augustine Marsa. Grazzi, Sinjura, grazzi, u auguri. Grazzi, bye. Mela Sinjura għażlet St. Augustine jew St. Augustine ġewwa l-Marsa għat-tifel tagħha Mattias Giorgio Cordina. Yes. Kontit ngħidilkom li St. Augustine bħal seminarju u anka bħal St. Paul's Missionary College kienu deċidew li jiftħu primarja mill-ġdid. Tajjeb, dan kienet meta konna din niddiskutu, deċidejna li ma nibqawx namlu l-common entrance għal dħul fl-iskejjel sekondarji tal-Knisja għal-subim prinċipalment għaliex il-bniet minn dejjem kellhom il-kontinuità bej l-iskejjel primarji u sekondarji, ġifieri. Kellhom dejjem skola primarja u skola sekondarja, allura tfal mill-primarja kienu jimxu awtomatikament għall-istess skola tagħhom ġewwa s-sekondarja għalhekk ma kellhomx bżonn ta' eżamijiet biex jintgħażlu tfal ġodda li ħajidħlu f'dawn l-iskejjel. Imma fil-każ tas-subien kellna diversi skejjel li ma kellhomx il-primarja tagħhom, kienu skejjel sekondarji biss u kien isir dak li konna kien magħruf bħala l-Common Entrance Exam. Forsi minn għandu ftit iktar ta' żmien, xi ħadd jiftakar anke żmien ta' qabel il-Common Entrance Exam. Għaliex minn fejn ġie l-kliem ta' Common Entrance Exam ġie mill-fatt li qabel ma kellna eżami komuni għadħul fl-iskejjel tal-Knisja, kull skola kienet tagħmel l-eżami tagħha dħul u kien ikollna tfal f'Mejju ta' kull sena jagħmlu xi 6-7 eżamijiet skont li ma skejjel il-ġenituri jixtiequ li jibgħatu minnhom u kulħadd min jagħmel eżami min jagħmel iktar minn eżami wieħed, ħafna listi u mbagħad fl-aħħar kienu jażlu skola waħda. L-ewwel pass ta' dak kien propju li konna ddeċidejna li ssir eżami wieħed u jkolli ngħid dan kien sar fin-1989 jew 1990 li sar l-ewwel Common Entrance Exam. Tajjeb, u da baqa' jsir sa propju sa 2010. U kellna mod ta' kif kienu jidħlu tfal f'dawn l-iskejjel sekondarji tal-Knisja tas-Subien ġewwa Malta, barra dawk ta' De La Salle u ta' min jippreċiża u ta' Stella Mari li s-saġġaw kellhom il-primarja u mill-primarja kienu jibqgħu tingħin fis-sekondarja. Kienu jieħdu sehem ukoll f'dan
l-eżami wkoll il-bniet tal-Konservatorju ta' Għawdex, biex jimtela il-Konservatorju ta' Għawdex ukoll kienu jieħdu sehem f'dan l-eżami li kien isir għal kulħadd għal kull min xta' għal dħul fl-iskejjel tal-Knisja fl-iskejjel sekondorja. Mela għandna l-mamata Luka Barbara fuq il-linja. Hello, bonġu, x'tażillu lil Luka, Sinjura? Santaga tar-Rabat. Mela, grazzi Sinjura tal-li għażilt lill-kulleġġ ta' St. Paul's Missionary College. Nawgurawlek. Grazzi Sinjura, grazzi, baba. Mela Sinjura għażlet il-kulleġġ ta' St. Paul's Missionary College, ninformakom kif ittaraw fuq l-iskrin li għal St. Paul's Missionary College baqa' post wieħed biss. Issa għandna lil Mrs. Mifsud, il-mamma ta' Zalem fuq il-linja, l-għodwa tajba. Bonġu Sinjura, x'tażillu lil Zalem? St. Augustine. Grazzi Sinjura, u auguri. Thank you. U il-Sinjura għażlet il-kulleġġ ta' Sant'Usti minn bdejt nirrakkontalkom xi ħaġa dwar dan il-kulleġġ u spiċċajt nirrakkontalkom daqsxejn l-istorja tal-Common Entrance kif imbagħad fit-2010 wara li għamilna sentejn iddiskutu jekk għandniex inkomplu bil-eżami komuni u anke min-naħa tal-Gvern għall-iskejjel tal-Istat jekk jitkomplix l-eżami għad-dħul fil-primarja dak li kien jissejjaħ il-Junior Lyceum Exam. Tajjeb konna qbilna flimkien kemm aħna bħala skejjel tal-Knisja u anke naħa tal-Awtoritet tal-Edukazzjoni li jitwafqu daw l-eżamijiet. Għandna l-Mrs. Zammit fuq il-linja l-għodwa it-tajba. Bonġu, Sinjur. Della Sal, grazzi Sinjura, grazzi, bye. Mela Sinjura għażlet Della Sal għat-tifel tagħha Zek Zammit. U konna ddeċidejna mela li dawn iż-żewġ eżamijiet, il-Junior Lyceum Exam u l-Common Entrance Exam ma jibqgħux isiru u minflokhom mbagħad daħlet din Mela għandna fuq il-linja wkoll il-mamma ta' Ben Tewma l-għodwa tajba. Hello, Mrs. Tewma? Hello? Ma nafx jekk tlifniex il-linja, hello? Yes, tlifna l-linja, nerġgħu nċemplu l-mamma ta' Ben Tewma. Mela kontit ngħidilkom li fit-2010 iddeċidejna li jifqu dawn iż-żewġ eżamijiet u trasportajna il-polza li kienet diġà ssir dħul fil-Kinder 1, fil-Kinder 2 u għal Year 1 trasportajnija wkoll għal Form 1. Baqa jsir l-eżami ta' dħul mela l-iskejjel tal-Knisja mbagħad bdiet issir din il-polza li intom illum qegħdin tieħdu sehem fiha. Kif tafu flok l-eżami l-Junior Lyceum Exam u l-Common Entrance Exam illum hemm il-benchmark li ħafna tfal fil-6 sena primarja jagħmlu dan l-eżami. Din is-sena l-ewwel darba minn mindu daw l-aħħar snin kienet isir din is-sena dan l-eżami wkoll ma sarx minħabba COVID-19 li ġab ħafna bidla fl-edukazzjoni. Yes, l-għodwa tajba Mrs. Tewma? L-għodwa tajba x'tażillu l-ben, Sinjura? St. Paul's Missionary. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, Sinjura. Bye. Mela Sinjura għażlet il-kulleġġ missjonarju ta' San Pawl għat-tifel tagħha Ben Tewma. U hekk kif ittaraw fuq l-iskrin tagħkom il-kulleġġ ta' St. Paul's Missionary College ġewwa r-Rabat ukoll imtela għandu l-0 ma' ġenb l-isem tiegħu u issa wkoll ir-reġija qed tagħtina wkoll il-lista ta' tfal li għażlu li jinkitbu propju f'dina l-iskola. Narawhom ftit għandna lil Luka Degwara, lil Gabriel Livoli, il-Xavier Tanti, il-Nathan Stenden, il-Noah Tabone, il-Neil Kassar, il-Karl Borch, il-Ladem Zammit, il-Ladigo Matthew Sahil, il-Nathan Mifsud Mejla, il-Landru Borch, il-Benjamin Mikallef, il-Andre Vella, il-Ladam Bondin, Ethan Camilleri, Zek Camilleri, dawn huma twins, għandna lil Dale Pirotta, Zain Mallija, Luka Barbara u Ben Tewma. U hekk imtlew ukoll il-postijiet tal-kulleġġ St. Paul's Missionary College li b'kollox kellna 20 post għalikom tajjeb. Nfakkarkom li ma jkonniex il-postijiet disponibbli kollha għalikom għaliex għandna wkoll il-kriterji oħra ta' dħul li huma fosthom
kultant ikonna xi ftit tfal mid-djar tal-Knisja, għandna l-kriterju però mbagħad tal-impjegati u għandna wkoll il-kriterju tal-aħwa u l-aħwa huma kwantità ta' tfal li jidħlu b'dan il-kriterju li jidħlu fl-istess kulleġġ fejn hemm ħuthom u mhux f'kulleġġi oħra. Mela, Sinjura Cordina, l-għodwa it-tajba. Bonġu, yes? Sant Augustine. All right, il-kulleġġ ta' Sant Augustine, St. Augustine għal Gabriel. Thank you, Signora. Grazzi u auguri. Mela. Mela, u koll għanna l-mamma ta' Emanuele John fuq il-linja, l-għodwa tajba, Signora. Good morning. Xtazillu lil-John, Signora? St. Augustine. Grazzi, Signora, u auguri. Grazzi u auguri. Bye-bye. Mela, ekkim lejna paġna oħra, din id-disa paġna, u inkomplu issa bin-number 63, ilna ġifiri jek nimxu bis-sija kull wieħed, għamil iktar minn sija, id-disa u nofs, bdejna fid-disa u nofs, bdejna ftit tard, anzi naħseb jgħajdu li bdejna fl-10 kwart, forsi għamilna 10 minuti introduzzjoni, jgħajdu fl-10. Mela, bej wieħed u għor nikkalkula li bħalissa huma xi 11, jena skont kemm għamilna. L-10 u nofs u 5, mela għaddejjin tajjeb ħafna. Xekkadhom l-10 u nofs u 5, ifisser li għamilna dawn is-60 applikant finqas minn minuta kull wieħed. Kuprajna wkoll il-ħin tal-introduzzjoni. Yes, good morning. Good morning, Mrs. Abradovic. What do you choose for? Good morning. What do you choose for Alexander? St. Benil's School Slimat. Thank you. And St. Benil's School Slimat will be for him. Good luck. Thank you. Bye-bye. Mela għazlu l-iskola ta' St. Benil's għal Alexander. Yes. U l-mama ta' Andrea Vidal, l-għodwa tajba. Bonġu, Signora, xtazillu l-Andrea, bonġu. Della sal għalik, Signora. Grazie, bye. Mela l-iskola ta' Della Sal għall-Andrea Vidal. Tajjeb. Issa din inċemplu l-mama ta' Kaj Kalleja. Tajjeb. Mela, kontit nirrakkolkom ftit l-istejjer li għaddejna minnhom f'daw l-aħħar snin u fit-2010 yes, pero għanna l-papa ta' Kaj Kalleja fuq l-linja l-għodwa tajba. Bonġu, sir. Della Sal. All right, sir. Grazie. Bye. Il-papa ta' Kaj Kalleja għażel il-kulleġġ ta' Della Sal għat-tifel tiegħu. Mela, fit-2010 mhux biss waqafna milli nagħmlu l-Common Entrance Exam u biddilna għall-lotterija, imma wkoll ġejna mogħtija l-opportunità kien parti mill-ftehim li għamilna fit-2010 sabiex dawk l-iskejjel li xtaqu li setgħu jiftħu il-primarja tagħhom. Kenna rekord tajjeb, kenna xhieda tajba mill-snin passati li meta għandek skola primarja u mbagħad it-tfal ikomplu fl-istess skola primarja jkomplu fis-sekondarja tagħha, ir-riżultati tagħhom kienu tajbin. Yes, il-mama ta' Benjamin Buttigieg xikluna, yes. Għajdli, Signora? No choice. All right, Signora, grazie u auguri, grazie, bye. Mela, il-Signora mamli ċaza li xittifel taħħa ġiġa daħal bil-kriterju tal-aħwa fi skola tal-Knisja u ħazzom l-iskola li kienet għazlet bil-kriterju tal-aħwa. Mela għanna l-mama ta' Thomas Fenek, l-għodwa tajba, Signora? Bonġu, l-għodwa tajba, Signora. Xtażel għal Thomas, Signora? All right, Signora. Grazie, Signora. Grazie. Bye. Mela Signora għazlet li ħatħalli t-tifel tagħha fl-iskola fejn qiegħed u ma għamlet l-ebda għażla. Għalhekk għandna daw iż-żewġ postijiet li ħajżdiedu wkoll mal-postijiet mal-lista tal-postijiet li għandna għalikom u dan jikkonferma dak li għattilkom fil-bidu li għandna postijiet għal kulħadd. Yes, l-għodwa tajba, Mr. Camilleri. Hello, Mrs. Camilleri, sorry. L-għodwa tajba.
X'tażillu lil Luka? St. Augustine. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Mela, Sinjura għażlet il-kulleġġ ta' St. Augustine ta' St. Augustine ġewwa il-Marsa u minn dan il-kulleġġ ġewwa il-Marsa tajjeb li ngħidu daqsxejn l-istorja kont ngħidilkom li minħal tarxin kienu mxew għal Pieta taħt l-isptar ta' St. Luke's. Mbagħad meta ġiet biex jiftħu l-primarja kif qed ngħidilkom tawna l-opportunità li niftħu l-primarji u l-kulleġġ ta' St. Augustine iddeċida li jiftaħ il-primarja. L-ewwel tentattiv kien li propju tkun fil-premises ma' ġenb il-kulleġġ sekondarja. Yes, il-mama ta' Jamie Azzopardi Consilio, l-għodwa tajba. Good. All right. Nirringrazzjak, Sinjura. Thank you, bye-bye. Mela, s-Sinjura u kol no choice għanna posti ħor available għalix sażom l-għazla li kienet għamlet permezz tal-kriterju tal-aħwa. U għakim lejna paġna oħra dik kienet l-10 paġna jisu għanna terz tal-għazliet l-esti. Kontit ngħidilkom li l-kulleġġ St. Augustine l-ewwel għażla tiegħu kienet li jibnu l-primarja propju viċin sekondarja fuq l-istess premises. Dan it-tentattiv ma rnexxiex u mbagħad kienu nataw skola ġewwa il-Marsa mingħand il-gvern u hemmhekk illu nżviluppaw din l-iskola tant sabiħa ġewwa l-Marsa u kbira u spazjuża. Għandna l-mama ta' Luka Costa fuq il-linja l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura. X'tażel għal Luka, Sinjura? St. Albert the Great. Grazzi, Sinjura, u auguri. Thank you, bye. U f'dawn l-aħħar nikkalkula jisu 6 snin, 7 kemm ilhom ġewwa dina l-iskola ġewwa l-Marsa, investew ħafna l-kulleġġ ta' St. Augustine u llum għandhom verament skola sabiħa, spazjuża u ma jonqosha xejn. U it-tfal lura li bdew ġewwa l-Marsa u mbagħad jimxu għall-kulleġġ l-iskola sekondarja ġewwa il-Pieta tajjeb, dan huwa l-kulleġġ ta' St. Augustine. Yes, għandna il-mama ta' Lija Muzak Portelli, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, x'tażlilhom, Sinjura? St. Benils. Mela Lija Portelli u Zak Portelli ħajmorru ġewwa St. Benils. Grazzi u auguri, Sinjura. Grazzi, Sinjura, grazzi. St. Benils, mela għandna daw iż-żewġ titfal li ħajmorru St. Benils ġewwa Taslima u ma' twins, żewġ aħwa. L-għodwa tajba, Mrs. Trapani. Bonġu, Sinjura, x'tażillu lil Michael? Della Salle College. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri. Grazzi, bye. Mela Sinjura għażlet Della Salle College għal tifel tagħha Michael Karwana Trapani. Issa din inċemplu wkoll il-mama ta' Matthew Gallia Farrugia dal-waqt tkun magħna u nisimgħu l-għażla tagħha. Wara jew. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Farrugia? Hello, bonġu, grazzi. X'tażillu lil Matthew, Sinjura? Della Salle. Grazzi u auguri, Sinjura. Grazzi, bye. Mela, Sinjura, l-mamma ta' Matthew għanżlet li l-kulleġġ ta' Della Salle u issa wkoll għandna twins oħra, żewġ taħwa oħra, Cole u Carlos Mikallef. Qegħdin inċemplu lill-mamma tagħhom biex ukoll tgħidilna l-għażla tagħhom. U dalwaqt wasalna biex nimlew paġna oħra l-11 il-paġna. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Mikallef? Bonġu. X'tażillhom il-Cole u l-Carlos? Della Salle. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri, grazzi. Bye. Mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' Della Salle għal tfal tagħha twins Cole u Carlos. U hekk imlejna paġna oħra mit-32 li għandi qudiemi. Dik kienet il-paġna 11. Issa qed inċemplu lill-mama ta' Yes, għandna l-mama ta' Ethan Borg fuq il-linja l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura. Loda. St. Benils. Yes, thank you, Sinjura, u auguri. Thank you, bye. Mela St. Benils għal Ethan Borg.
U mela għandna l-mamma ta' Gregory Camilleri, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu x'tażel għal Gregory, Sinjura. De La Salle College. Grazzi, Sinjura, u awguri. Grazzi, bye-bye, bye-bye. Mela, dik kienet l-għażla ta' Sinjura Camilleri, għat-tifel tagħha Gregory, issa tinċemplu lill-mamma ta' Jean Sammut, il-number 7. Yes, Mr. Sammut, l-għodwa tajba. Bonġu, yes. De La Salle. Grazzi, Sinjur. Grazzi u auguri, grazzi, bye bye. Mela l-papa ta' Jean għażel il-kulleġġ ta' De La Salle għat-tifel tiegħu Jean Sammut. U dik kienet għażla oħra issa nimxu għan number 78 fejn għandna lil Jack Spiteri. Mela, Mrs. Spiteri, l-għodwa tajba. Bonġu. St. Benedict's, grazzi, Sinjura, auguri, grazzi. Mela s-Sinjura għażlet l-iskola ta' St. Benedict's ġewwa ta' Sliema għat-tifel tagħha Jack Spiteri. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Adam Bonavija, number 79, u l-proċess miexi ġmielu grazzi għal dawk li qegħdin iċemplu l-kom għandna 4 min nies ġewwa l-uffiċċju hawn fl-istudju li qegħdin jagħmlu telefonati lilkom. Infakkar li qed iċemplu l-kom qabel ma jkun imiskom fuq l-iskrin. Mrs. Bonavija, l-għodwa tajba. Hello. X'tażel għall-Adam, Sinjura? St. Augustine College. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye. Mela s-Sinjura għażlet il-kulleġġ ta' Sant Augustine ġewwa il-Marsa għat-tifel tagħha Adam Bonavija. U issa din inċemplu wkoll il-mamma sewwa ta' David Bonnici, il-number 80. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Bonnici. Hello. Yeah, hi. Bonġu, Sinjura. X'tażel għal David Sant Augustine. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye. Mela Sinjura għażlet il-kulleġġ ta' Sant Augustine għat-tifel tagħha ka' David Bonnici. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Mattia Gambuzza sabiex hija wkoll tagħtina l-għażla tagħha minn fuq il-telefon. Wasalna biex nimlew paġna oħra, 12 paġna, ifisser li baqali 20 paġna oħra x'nimlew, però grazzi ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom għax mixin b'ritmu tajjeb ħafna tajjeb. Sinjura Gambuzza għadna ma qbadniex, però nittamaw li tkun magħna fuq il-linja ma ddumx. Ħalli tagħtina l-għażla tagħha skont l-indikazzjonijiet li għandi hawn qudiema għandna wkoll li għandha tifla wkoll li tapplika fil-Kinder 1 ukoll. Kont ngħidilkom mela daqsxejn l-iżviluppi tal-iskejjel tal-Knisja f'dawn l-aħħar. Mela, Mrs. Gambuzza, bonġu, x'tażillu l-Mattija? St. Albert, grazzi, bonġu, bye. Mela, Mrs. Gambuzza l-Mattija għażlet St. Albert the Great, ġewwa l-Belt. Infurmakom ukoll li St. Albert the Great li llum għandu primarja u sekondarja ġewwa l-Belt, din is-sena qed jiftaħ ukoll kindergarten ġewwa l-Fgura. Kemm għall-ewwel sena kindergarten u kemm anke għat-tieni sena kindergarten. Mela, għandna l-mamma ta' Carlo, l-għodwa ta' Grazie. St. Augustine, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi. All right. Mela, s-Sinjura għażlet ukoll il-kulleġġ ta' St. Augustine ta' Sant Augustine ġewwa il-Marsa. Konna din ngħidu ftit l-iżviluppi tal-iskejjel tal-Knisja, l-aħħar żvilupp propju li semmejna issa huwa dak ta' St. Albert li propju din is-sena fetħu il-kindergarten ġewwa l-Fgura. Forsi wkoll smajtu li l-kulleġġ ta' St. Albert immexxi minn Mr. Mario Mallija, huwa wkoll kulleġġ però tal-Patrijiet Dominikani, hemm ukoll Father Aaron ukoll li jmexxi l-primarja, u fetħu
il-kindergarten ġewwa ħajt jiftħu l-kindergarten ġewwa l-Fgura l-ewwel sena ħad tkun propju minn Settembru li ġej bħalissa għaddej b'ħafna xogħol, però qed jippjanaw ukoll għall-futur sabiex ikollhom kulleġġ bil-kinder primarja u sekondarja kollha flimkien ġewwa Ħalaxa. Dan huma l-pjanijiet tagħhom li bħalissa jinsabu quddiem l-awtoritajiet tal-ippjanar u nittamaw li dawn jiġu approvati sabiex jibda x-xogħol u dina l-iskola tiżviluppa u timxi ġewwa Ħalaxa fejn ikollha iktar spazju minn dak li għandha ġewwa l-belt, għalkemm ukoll jirnexxielhom ukoll jisfruttaw ħafna l-pożizzjoni tagħhom li qegħdin ġewwa l-belt. Il-belt offri diversi opportunitajiet dwar arkitettura, dwar storja, dwar kultura u dan il-kulleġġ japprofitta ruħu ħafna mill-pożizzjoni u l-lokazzjoni tiegħu ġewwa l-belt. Dawn huma l-Patrijiet Dominikani li għandhom ukoll diversi knejjes, għandhom il-Knisja l-Belt ukoll ta' Porto Salvo jew ta' San Domingo, għandhom ġewwa Taslima, ġewwa x-Xatt ta' Taslima, l-Knisja ta' San Domingo, għandhom ġewwa l-Pjetà, l-Imsida ġewwa l-Pjetà, u għandhom ukoll ir-Rabat, dak il-kunvent il-kbir li għandhom sabiħ ukoll fejn ukoll kanna x-xandir ta' Radju Marija jsir minn hemmhekk ukoll. U nimmaġina li għandhom xi ħaġa oħra, għandhom il-Birgu wkoll, kont se ninsa l-Birgu, u ma nafx hekk għandhom xi posti ieħor ukoll li fejn għandhom xi posti ieħor daw il-Patrijiet Dominikani li wkoll joffru dan is-servizz ta' fil-kamp tal-edukazzjoni, barra li joffru ovvjament dawn is-servizzi wkoll reliġjużi u anke s-servizz ta' parroċċa f'diversi minn daw il-postijiet li għadni kif semmejt. Dwar il-Patrijiet Agostinjani tajjeb li ngħidu wkoll il-Patrijiet Agostinjani wkoll għandhom knisja ġewwa l-belt hekk kif tidħol ġewwa Putirjal fit-Triq Repubblika quddiem il-Knisja ta' Santa Barbara. Sorry, dika tal-Franġiskani, tal-Agostinjani hija ftit iktar l-isfel fuq Triq il-Fran, skużawni, mhux Triq ir-Repubblika, rridu ninżlu triq iktar l-isfel u ninżlu niżla oħra. Għandhom il-Knisja hemmhekk ġewwa l-belt fejn għandhom il-festa ta' Sant Wistin u għandhom anke l-festa wkoll ta' Santa Rita, propju l-Agostinjani llum semmejna li hija l-festa ta' Santa Rita huma dawk li għamlu l-festa tagħha wkoll. U għandhom mela għandna fuq il-linja il-mamma ta' Alessandro Gallia, l-Għodwa tajba. St. Benils, l-Għodwa tajba, Sinjura. Mela Sinjura għażlet, grazzi baj, għażlet l-iskola ta' St. Benils ġewwa Taslima għal tifel tagħha Alessandro Gallia. Mrs. Portelli, l-Għodwa tajba. Bonġu Sinjura, x'tażel għal Sam Portelli? No. All right. No choice, Sinjura ħażhom l-għażla ġiġa għamlet bil-kriterju tal-aħwa, nimmaġina. Tajjeb u għalek għanna no choice. Grazzi Sinjura tal-paċenzja li għad. Grazzi, jekk komplejna u kol il-sekwenza, ringrazzja u kol tal-kooperazzjoni ġenituri jkunu jafu li mussa jazlu, nitolbu għom xorta li ħanċemplu l-om u li għamlu d-dikjarazzjoni taħħom sabiex kullħat ikun jaf xinu jiġri u konna trasparenza f'dan il-proċess. Mela, għanna fuq il-linja il-mamma ta' Aiden Borch, l-Għodwa tajba, Sinjura. St. Benils, grazzi Sinjura u auguri. Grazzi, bye. Mela, l-mamma ta' Aiden Borch għazlet l-iskola ta' St. Benils. Tajjeb. L-iskola ta' St. Benils. Mela, kontet ngħidulkom xi ħaġa dwar l-Agostinjani u dwar id-Dominikani. L-Agostinjani wkoll jinsabu ġewwa Paċeville, għandhom ukoll fejn naħseb ħafna nies li huma forsi dilettanti tal-isports jafu lil Father Hilly Taliaferro fejn ukoll hemm il-ċentru il-Millennium Chapel. Għandna wkoll il-mamma ta' Diaz Diego Zara fuq il-linja l-Għodwa tajba. Hello, Sinjura. X'tażillu lil Diaz? Della Sal, grazzi Sinjura u auguri, grazzi u auguri, bye. Diaz Della Sal, mela, l-Għodwa tajba Sinjura? Hello, il-number, l-Għodwa tajba Mrs. Sanz, xtazillu lil Thomas? Della Sal College, tajjeb Sinjura u auguri, grazzi Sinjura, grazzi napprezza.
Mela Sinjura għażlet De La Salle College għat-tifel tagħha Thomas Sant. Kont ngħidilkom anke fil-barja ta' San George, bajja pittoreska, tant sabiħa, hemmhekk ukoll hemm il-Knisja ċkejkna ta' Santa Rita wkoll barra li hemm mill-Chapel ġewwa Paċeville u l-Knisja Mela, għandna lill-mamma ta' Jen Karwana Griffiths fuq il-linja, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, x'tażillu lil Jen, Sinjura? Santu Wistin, grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye bye. Mela, u hekk imlejna paġna oħra, din hija 13 il-paġna. Mela, l-għodwa tajba, Sinjura, l-għodwa tajba, Mrs. Giordamajna. Grazzi, x'tażillu lil Liam? St. Augustine, grazzi, Sinjura. Grazzi lilek, bye bye. Sinjura għażlet St. Augustine għat-tifel tagħha Liam Giordamajna. U kont ngħidilkom il-postijiet fejn għandhom il-Patrijiet Agostinjani, fejn għandhom dawn il-knejjes tajjeb, u kont nsemmikom San George, ġewwa l-bajja ta' San George, għandna wkoll ġo Paċeville fejn għandhom il-Knisja u anke għandhom il-Millennium Chapel, u għandhom il-Belt, ovvjament, ħal Tarxin u anke il-Pietà. Bħalissa dawk huma l-knejjes li niftakar forsi għandhom xi oħra wkoll x'imkien ieħor. Mela, yes, Mrs. Cambry fuq il-linja. Hello. Yes, hi. De La Salle College. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, bye bye. Mela Sinjura għażlet ukoll De La Salle College. Mela għandna wkoll il-mamma ta' Benjamin Bsajla fuq il-linja. Santu Wistin, grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Good day, bye. Mela Sinjura għażlet St. Augustine College għat-tifel tagħha Benjamin Bsajla. U issa qed inċemplu wkoll il-mamma ta' Arthur Saliba, tajjeb. Mela proċedu fuq Santu Wistin naħseb nista' nifqu hawnhekk. Relazzjoni wkoll li għandna, yes. Mela, Mr. Saliba, l-għodwa tajba. U x'tażillu lill-Arthur ser? De La Salle, grazzi u auguri. Mela l-papa ta' Arthur Saliba għażel il-kulleġġ ta' De La Salle għat-tifel tiegħu Arthur. U neħdu nota ta' dik l-għażla u issa din inċemplu wkoll il-mamma ta' Xavier Spiteri. Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Spiteri. Bonġu, Sinjura. X'tażillu lil Xavier? Santu Wistin. Grazzi, Sinjura, u auguri. Tajjeb, grazzi, bye. Mela Sinjura għażlet il-kulleġġ ta' Santu Wistin ta' St. Augustine għat-tifel tagħha Xavier Spiteri. Issa qed inċemplu lill-mamma ta' Isaac Vidal, number 95, dal-waqt nkunu wasalna lejn il-100, dal-waqt nkunu plejna paġna oħra, wasalna fil-paġna 14. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Vidal, l-għodwa tajba. Good morning. All right, Signora, grazzi, bye. Mela Sinjura għażlet no choice għaliex għandha t-tifel tagħha diġà qiegħed fi skola tal-Knisja u da bil-kriterju tal-aħwa daħal hemmhekk ukoll u għalhekk se jibqa' ġewwa l-iskola fejn dida. Għandna ġifieri każ ieħor ta' no choice ifisser li għandna post ieħor disponibbli għalikom. Mela, is 96. Mrs. Grek, l-għodwa tajba. Santu Wistin, grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela, għanna l-iskola ta' St. Augustine għal Zejlin Grek u hekk imlejna paġna oħra u wasalna fin-number 97. Mixjin b'ritmu tajjeb, għanna sta tinċemplu l-mamma ta' Beppe Gauci. Tajjeb, għadin inċemplu. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Mrs. Gauci. Hello. Hi. Yes, il-Beppe? De La Salle. Grazzi, Sinjura, De La Salle. Grazzi, auguri, bye. Mela għanna l-mamma ta' Beppe Gauci li għazdet ukoll l-iskola ta' De La Salle.
Issa din inċemplu wkoll il-mama ta' Liam John Meli li wasalna fin-98 u dal-waqt inkunu laqna l-ewwel 100. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom li qed tkunu disponibbli. Fakkarkom li aħna dejjem inċemplu ftit qabel ma nkunu waslet it-trasmissjoni għandkom. Dana minħabba id-delay li hemm fit-trasmissjoni minn fuq l-internet mill-istudio sakemm tasal fid-djar tagħkom. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Meli. Bonġu. X'tażillu lil Liam, Sinjura? Santu Wistin. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri, Sinjura. Bye. Mela s-Sinjura għazet il-kulleġġ ta' Santu Wistin għat-tifel tagħha Liam John Meli. U issa din Yes, l-għodwa tajba, Mrs. Piteri. Hello, x'tażillu lil Luka, Sinjura? No, bonġu. Hello, ma fimtekx. Della Sal, grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela s-Sinjura għazet il-kulleġġ ta' Della Sal. Yes. All right. Thank you. Mela, nċemplu l-100. L-għodwa tajba. Online. Yes, Mr. Vella, Mrs. Vella? Mrs. Vella, naħseb. Hello. All right. Ħanerġaw nċemplu Mrs. Vella. Kienet fuq l-linja u tlifna l-kollegament, ma jimpurtax. Raġġibu li daqsxejn il-karti li kellna ta' qabel din. Għajdlu jtijilek naqra. Mela sakemm nistennew, kontet naħseb tal-aħħar biss. Le, ta' qabel wkoll. Mela, l-għodwa tajba, għandna l-Mrs. Vella fuq il-linja. Yes, l-għodwa tajba. Della Sal College, grazzi Mrs. Vella, grazzi. Mela, għalaqna l-ewwel 100. Naħseb irrid ta' qabel din ukoll. Ħodu daqsxejn paċenzja bija wkoll. Joqtini tiegħek daqsxejn ħanna tini darra tiegħek. Mela, nistennew li konna fuq il-linja l-Mrs. Bellija. Ejja, raġun. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Bellija. Hello. Bonġu. Xtażel, Sinjura, Mattias? Santu Wistin. Grazzi, Sinjura, u l-għodwa tajba. Thank you, bye-bye. Yes. Mela, tinċemplu il-mama ta' Mattias Gallia sa' dan it-tant. Kontet nirrakkulkom ftit daqsxejn dwar l-iżviluppi li saru matul dawn is-snin għall-iskejjem tal-Knisja, kif imxejna wkoll minn Common Entrance Exam madħul fis-sekondarji spiċċajna wkoll nagħmlu l-polza, kif f'din l-okkażjoni wkoll żviluppaw diversi primarji għas-subien ġewwa l-iskejjel tal-Knisja, anke xi skejjel oħra żiedu wkoll il-capacity tagħhom, pereżempju St. Michael minn skola ta' kellhom xi klassijiet xi livelli bil-żewġ klassijiet u oħrajn bi-3 klassijiet, ġabuhom kollha bi-3 klassijiet. U naraw li allura matul dawn l-aħħar snin kellna żieda tal-istudenti ġewwa tal-iskejjel tal-Knisja u mhux tant biss żieda manka kemm idumu fis-snin l-istudenti ġewwa l-iskejjel tal-Knisja. Fejn qabel kienu jdumu pereżempju 5 snin ġewwa l-skola sekondarja, illum jekk jibdew mill-primarja jagħmlu 6 snin tal-primarja u mbagħad il-5 snin ukoll tas-sekondarja. Ġifieri
student jagħmel 11-il sena. Jekk issa jkollna żviluppi bħalma għandna ta' St. Albert li dak li jkun jidħol fil-Kinder 1 propju minn 11-il sena nispiċċaw bi 13-il sena, dak li jkun għamel 13-il sena. Dan jiġri pereżempju wkoll fil-każ tal-iskejjel ta' St. Francis tal-bniet li jibdew propju mill-Kinder 1 għandhom idħul fil-Kinder 1 u jibqgħu tilajn l-ewwel għandhom l-iskejjel tal-Kinders, anke hawnhekk dwar il-Kinders ta' St. Francis kellna diversi żviluppi f'dawn is-snin, ingħalqu diversi kindergardens li kellhom pereżempju l-Gargur, San Pawl il-Baħar, ġewwa Ħażabuġ, u din is-sena wkoll qegħdin jagħlqu wkoll se jagħlqu wkoll ta' Ħalluqa wkoll ta' Siġġiewi, imma mbagħad żviluppaw dawk il-klassijiet li kienu hemmhekk ma ntilfux imma l-primarja, l-iskola primarja tal-Birkirkara żielet il-kindergardens, dik tal-Garguri sa trasferit ruħha għal ġewwa Birkirkara. L-istess ġara dan is-sajf bil-kindergarden ta' San Pawl il-Baħar li għalqet u tfal żdiedu l-klassijiet ġewwa l-Imsida u llum l-iskola tal-Imsida mhux biss hija primarja imma wkoll għandha l-kindergarden magħha. U l-aħħar żvilupp li wkoll bħal ta' St. Albert li qed jiġri propju din is-sena għadni kif semmejta, forsi mhux għal kulħadd hija aħbar imma forsi mhux aħbar li ħafna jafu biha, hija li propju f'Settembru li ġej, all right, grazzi, f'Settembru li ġej se terġa' tinfetaħ lill-kindergarten ta' Santa Lucia li sa sentejn ilu kienet ukoll kindergarten li kienet tintuża, ingħalqet issa sar refurbishment sħiħ u t-tfal li kienu qed imorru Ħalluqa u s-Siġġiewi issa se jibdew jattendu Santa Lucia. Mhux tant it-tfal li kienu hemmhekk, dawk it-tfal li kienu s-Siġġiewi u Santa Lucia, s-Siġġiewi u Ħalluqa ħajimxu għal-primarja, dana biċċa xogħol li diġà saret. Imma flok ħajidħlu tfal is-Siġġiewi u Santa Lucia u Ħalluqa, it-tfal din is-sena ħantukom l-għażla li tagħżlu ġewwa Santa Lucia flok is-Siġġiewi u Ħalluqa. Din hija aħbar li tikkonċerna propju l-tfal tal-Kinder 2 li ħajamlu l-għażla tagħhom bħallum ġimgħa. Tajjeb, nittama li għandna xi ħadd fuq il-linja, ma nafx hekk għandniex il-Mrs. Mattia żgal, all right, għadna ma rnexxinniex naqbdu. All right, thank you. U dana. Dawk huma l-iżviluppi li għaddejjin minnhom tajjeb. Ftit ta' snin ilu wkoll kellna żvilupp ieħor dwar St. Albert u propju San Luigi li dawn kienu skejjel ta' subien u iddeċidew li jsiru kowed għal subien u bniet flimkien tajjeb. Mhumiex l-unika skejjel tal-bniet u subien li għandna. Mela għandna fuq il-linja l-mama ta' Mattia Żgalja, l-għodwa tajba, Sinjura. Grazzi, bonġu, Sinjura. X'tażel għal Mattia, Sinjura? St. Agustin, grazzi, Sinjura, grazzi u awguri. Grazzi, bye-bye. Bye-bye. Mela s-Sinjura għażlet ukoll St. Agustin u nistgħu nkomplu bil-proċess tagħna tal-għażliet tagħkom għall-iskejjel tal-Knisja. Mrs. Kembri, l-għodwa tajba? Grazzi, grazzi. X'tażillu l-Mattia, Sinjura? Sant Agustin, grazzi, Sinjura, u awguri. Grazzi, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Mela s-Sinjura wkoll għażlet il-kulleġġ ta' St. Agustin. U hekk imlejna wkoll paġna oħra dik hija l-15 il-paġna u meta nagħmlu l-paġna li jmiss inkunu wasalna propju fin-nofs għax minn 32 inkunu għamilna 16. Mela, kont ngħidilkom bil-iżviluppi li saru fl-iskejjel ta' San Luigi, St. Aloysius u ta' St. Albert the Great li daw bidlu l-primarja tagħhom. Mela, pero mussan kolli nieqaf għax għandna fuq il-linja il-Mrs. Fitzpatrick, l-għodwa tajba, Sinjura. Mela, x'tażillu lil Kyle, Sinjura? De La Salle. All right, Sinjura, grazzi għal De La Salle. Grazzi, grazzi, Sinjura. Mela, s-Sinjura għażlet ukoll il-kulleġġ ta' De La Salle għal Kyle Fitzpatrick.
U dawn il-żewġ kejjel għażlu li mela jibdlu minn primarja għal tas-subien jibdlu għal San Luigi għandu wkoll il-Kinder 2. 105 ġiġa qiegħed fuq il-linja, Mrs. Grasso, l-għodwa tajba. Bonġu. Della Sala Luke. Yes, grazzi Sinjura, u auguri. Grazzi, babaj. Mela s-Sinjura għażlet ukoll il-kulleġġ ta' Della Sala. U bidlu mela kif ngħidilkom għal as-subien u l-bniet. Però għalkemm għandna primarji oħrajn ta' bis-subien u l-bniet bħalma huma ta' St. Francis u ta' Teresa Nuzzo u fil-kinders għandna wkoll ta' St. Angelas, diġà konna nafu li dawn iż-żewġ kejjel peress li għandhom sekondarja kellna diskussjoni sa jiġru l-atfal jaslu year 6 u mbagħad sa jimxu fil-Form 1 sa jiġri mis-sekondarja. U dikinhar ħadna d-deċiżjoni flimkien eżatt u anke mal-Arċisqof u mal-awtoritajiet u mal-superjuri tagħna li jistgħu skejjel tal-Knisja anke fil-livell sekondarju mhux biss b'dak primarju ma jibqgħux biss tal-bniet biss jew tas-subien biss imma jistgħu wkoll isiru subien u bniet ukoll anke fil-livell sekondarju. Dawn qegħdin hekk ukoll kemm mela għandna fuq il-linja l-Mrs. Kawki l-għodwa t-tajba. Della Sal College, ok, grazzi Signora, grazzi u auguri. Mela għal Alex għanna u koll għal Della Sal College. Yes. Mela kontit najdilkom li tfal skejjel għal subien u bniet għanna kemm fil-livell tal-kindergarten, kemm fil-livell tal-primarja u anka fil-livell post-sekondarju, ġifiri fis-sixth forms fejn minn dejjem ukoll kienu imħaltin subien u bniet flimkien. L-unika grupp li kellna grupp sħiħ li ma kienx kien għadu kollu subien u bniet separati kien propju tas-sekondarja. Però qabel ma nfetħu dawn iż-żewġ skejjel inbidlu fl-iskejjel għas-subien u l-bniet, konna ddeċidejna tkellimna l-kol flimkien kapit tal-iskejjel tal-Knisja, superjuri tagħna, mal-Arċisqof ukoll u mal-isfijiet kollha mal-Konferenza Episkopali, speċjalment l-iktar għad-Djoċesi ta' Malta, li nista' jkun fil-qudiem li jkollna skejjel sekondarji wkoll tal-bniet u s-subien. Ġifieri dan ifisser li eventwalment il-tfal li tilajn għax issa sena, aħna konna ftehmna wkoll li t-tfal subien u bniet ma jidħlux fil-livelli kollha f'daqqa, imma nibdew minn isfel, ġifieri mill-Kinder 2 jew mill-Year 1 skont is-sena ta' dħul, meta jidħlu kull sena jidħlu imħaltin mill-ewwel u jikbru flimkien. Għandna fuq il-linja l-Mrs. Falzon, il-mama ta' Jan. Bonġu Sinjura, x'tażel għal Jan? Yes. Della Sal, grazzi Sinjura. Grazzi Sinjura, napprezzi, grazzi. Mela Sinjura għażlet ukoll il-kulleġġ ta' Della Sal għat-tifel tagħha Jan. Mela, l-għodwa tajba Sinjura, għandna l-Mrs. Bonnici fuq il-linja. Bonġu, Della Sal, grazzi Sinjura. Grazzi, napprezza. Mela Mrs. Bonnici għażlet Della Sal ukoll għat-tifel tagħha Jan. Mela, ġifieri eventwalment hekk kif jgħaddu snin u t-tfal subien u bniet f'dawn l-iskejjel jaslu biex mill-Year 6 jgħaddu għal Form 1 ifisser li l-iskejjel sekondarji ta' dawn iż-żewġ kulleġġi ta' St. Albert the Great ġewwa l-Belt li llum ukoll għattilkom li qegħdin jippreparaw kulleġġ ġdid ġewwa Ħalaxa, issir skola wkoll mixed ukoll għal sekondarja u l-istess jagħmlu ta' San Luigi. Għandna fuq il-linja l-Mrs. Gallia, l-mamma ta' Sebastian. Bonġu, Sinjura, bonġu. X'tażel għal Sebastian, Sinjura? Della Sal, grazzi Sinjura, u auguri. Grazzi lilek ukoll, Sinjura, grazzi. Bye. Mela l-mamma ta' Sebastian Gallia għażlet ukoll il-kulleġġ ta' Della Sal. U issa għanna tinċemplu l-mamma ta' Mark Psajla, jienet nuhu gost li wasalt biex nimla paġna oħra. Yes, Mrs. Psajla. Xtażel għal Mark, Sinjura? St. Augustine College, grazzi Sinjura. Grazzi, Sant'Agustini. Mela, Sinjura għazlet St. Augustine College, għat-tifel tagħha Mark Psajla.
U hekk issa nibdew il-111, bizna il-nofs pratikament, aħna minn 218 issa għandna 111 lesti, bizna il-nofs, nibdew il-nizla issa, tajjeb, għandna nizla twila, iwa, namluha bħal tal-melliħa, neħduha bil-mod il-mod għax inkella nitkaxkru. Ekku għandna lil-Mrs. Healy fuq il-linja. Bonġu, sinjura, bonġu. X'tażillu lil-Nick, sinjura? Santu Westin, grazie signora. Grazie, thank you signora, bye bye. Ma l-isto signora għazlet il-kulleġġ ta' Santu Westin, St. Augustine College, għal tifel taħħa Nick Healy. Issa din inċemplu l-Mrs. Demicoli, il-mama ta' Diaz Demicoli, il-112. Tajjeb, u inkomplu bil-proċess tagħna. Kontit ngħidilkom mela wkoll fl-iżviluppi li saru fit-2010 meta wkoll il-kulleġġ ta' St. Paul's Missionary College li kienu wkoll skola sekondarja biss tas-subien iddeċida li jiftaħ il-primarja wkoll u hekk ġara wkoll u fl-istess premises ġewwa r-Rabat illum il-kulleġġ ta' Santu ta' St. Paul's Missionary College ta' kulleġġ missjonarju ta' San Pawl li għandu kemm skola primarja bi żewġ klassijiet kull livell u anka l-iskola sekondarja ġewwa fl-istess premises u kol bl-istess żewġ klassijiet kull livell. Nfakkar li l-kulleġġ missjonarju ta' San Pawl huma jieħdu ħsibu l-patrijiet ta' missjonarji ta' San Pawl imwafqin tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl imwafqin minn Monsignor De Piro hija kongregazzjoni Maltija, mentri per eżempju l-Agostinjani, De La Salle u oħrajn huma kongregazzjonijiet internazzjonali, tajjeb, internazzjonali. Ġifri aħna Malta wkoll għandna xorti li mhux biss għandna kongregazzjonijiet differenti ta' reliġjużi, imma huma xi wħud huma ta' mwildin propju ġewwa Malta, frott ta' qaddisin nistgħu ngħidulhom Maltin, u oħrajn ta' qaddisin barranin u kongregazzjonijiet internazzjonali. Ta' min isemmi wkoll li anka l-sorijiet ta' l-iskel ta' St. Francis huma wkoll kongregazzjoni ta' sorijiet ta' St. Francis, però huma wkoll kongregazzjoni laqas hija Maltija ma pjuttost Awċija. Marija Dembrinkat li wafqet din is-soċjetà ġewwa Għawdex kellha devozzjoni kbira għall-Ewkaristija u għall-edukazzjoni tat-tfal. Tajjeb, mbagħad għandna wkoll is-sorijiet pereżempju tal-iskejjel ta' St. Monica li għandhom il-Teresa Spinelli bħala l-fondatriċi tagħhom li kienet ukoll mill-Italja u li wafqet l-iskejjel propju sabiex tfajliet ikollhom edukazzjoni li tixir ilhom u biex jikbru f'nisa sodi li kapaċi jieħdu ħsieb il-familja tagħhom u anke jmexxu fil-ħajja tagħhom. Għandna wkoll is-sorijiet ta' Dorotej li wkoll hija kongregazzjoni internazzjonali wkoll. Sfortunatament ukoll is-sorijiet Dorotej bħal Sacred Heart u anke bħal dawk ta' St. Joseph ftit huma l-vokazzjonijiet. Ħaniftehmu fil-kongregazzjonijiet kollha pjuttost ma tantx għandna vokazzjonijiet. Jiena nistidinkom biex il-koll titolbu biex ikonna l-vokazzjonijiet. Kemm bħala reliġjużi u anka fost il-lajċi. Aħna l-lum sirna naħdmu ħafna mal-lajċi u għandna diversi nies jaħdmu magħna li wkoll meta jsiru jafu l-ispiritualità tal-iskola u tal-qaddisin u l-ispirtu li hemm ġewwa l-iskejjel jiddakru minnu joġobhom u jibqgħu ixerdu dan l-ispirtu tant sabiħ u pożittiv li jgħinna fil-ħajja tagħna. Mela fuq il-linja għandna lil Mrs. Demicoli, il-mama ta' Diaz, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjur għal De La Salle. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela. Għandna wkoll dina l-għażla tal-112 sewwa u kont ngħidilkom fuq dan. Qed niftakar ukoll li ċertament kongregazzjoni oħra jew soċjetà oħra ta' pjuttost issa din id-darba mhux ta' reliġjużi ma ta' lajċi hekk għandna lill-mama ta' Cole Nicole fil-linja Mrs. Mikallef l-għodwa tajba. L-għodwa tajba Mrs. Mikallef x'tażel għal Cole? St. Benils, grazzi Sinjura.
Grazzi u għagora. Grazzi u kon, grazzi. Bye, bye. Mela, il-Sinjura Cole Nikolik, il-mamma ta' Cole Nikolik Mikallef, għazlet l-iskola ta' St. Benilde, edin inċemplu issa l-mamma ta' Jack Greg Overand. Yes, Lodwa tajba, Mrs. Overand? Good morning. Della Salle College, grazzi, Signora. Grazzi. Mela, Jack ħajibda jattendi u koll il-kulleġġ ta' Della Salle ġewwa il-Birgu. Ringrazzjaw il-Mrs. Overand ta' dik l-għażla li għamlet. Issa qegħdin inċemplu wkoll il-mama ta' Nathan Kauki. Kont ngħidilkom xi ħaġa dwar l-unika qaddis dikjarat, għax naħseb min jaf kemm mela għandna lill-mama ta' Nathan Kauki fuq il-linja l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura, xtajdin nesta tażel għal Nathan, Sinjura? St. Benilde, grazzi, Sinjura, grazzi. Thank you, auguri. Mela, Nathan Kauki se jibda jattendi wkoll l-iskola ta' St. Benilde. Tinċemplu wkoll il-mama ta' Denzel Fenek. Kont ħanajdilkom kelma xi ħaġa ċkejkna dwar l-unika qaddis dikjarat Malti, San George Preka, li naħseb in-nannit tagħna jiftakruh sewwa, forsi anke l-ġenituri tagħna għadhom jiftakruh sewwa għaliex mulux li kien miet fin-1962. Mela, għandna l-mama Mrs. Fenek, il-mama ta' Denzel, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, x'tażillu l-Denzel? St. Augustine, grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi, babba. Mela, dik kienet il-number 116. L-għodwa tajba, Mrs. Kutajjar. Hello, bonġu. X'tażillu l-Alexander, Sinjura? St. Augustine, grazzi, Sinjura. Grazzi. Lilek ukoll, Sinjura, grazzi. Mela, b'dik l-għażla ta' Alexander Kutajjar li ħajmur St. Augustine imlejt paġna oħra, ġmejt il-paġna 17 u jfisser li qbiżna il-nofs anka mill-numru ta' paġni. Kuraġġ. Ħalli nkomplu b'dan il-proċess ftit twil imma grazzi mixin b'ritmu tajjeb, grazzi għal kooperazzjoni tagħkom u d-disponibilità tagħkom. Għandna lill-mama ta' Benjamin fuq il-linja, l-għodwa tajba, Mrs. Zammit. Mela, x'tażillu l-Benjamin, Sinjura? St. Benilde, grazzi, Sinjura. Grazzi, good day, bye-bye. Mela, dik kienet l-għażla ta' Benjamin Zammit u issa din inċemplu propju lil-119, il-mamma ta' Diaz Ray Magri. U dal-waqt kun maħna fuq l-linja. Kontit ngħidilkom dwar San George Preka li kien assis Malti li l-lun huwa qaddis li aħna għamilnux propju f'Mejju, għamilna fil-bidu ta' Mejju, għamilna il-festa tiegħu wkoll. San George Preka mill-belt imma pjuttost għex imbagħad ġewwa l-Ħamrun Santa Venera u li waqqaf is-soċjetà tal-mużew. Għandna Mrs. Magri, l-għodwa tajba. Hello, Mrs. Magri. L-għodwa tajba, Sinjura. X'tażillu lil Diaz, Sinjura? St. Augustine College, all right, tajjeb, grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri, grazzi. Il-mama ta' Diaz għażlet il-kulleġġ ta' Sant'Ustin u hekk għandna għożla oħra lesta. Mela, San George Preka li kien twieled ġewwa l-belt fil-bidu tas-seklu u kien verament assis mhux biss ta' spiritwalità kbira. Yes, Mr. Camilleri fuq il-linja. Hello, bonġu, x'tażillu l-Giuseppe, sir? Della Salle College. All right, grazzi, sir. Grazzi. Mela, għanna għal Giuseppe Camilleri ħanibatuħu kol ġewwa Della Salle College skont il-għażla tal-papa tiegħu. Issa din inċemplu lill-mama ta' Luca Xaxxa, il-number 121. Kontit ngħidilkom fuq San George Preka li kien jara bżonn ħafna tat-talim kbir tad-dutrina u realizza li ma jistax jagħmel kollox waħdu, għalhekk ħoloq din is-sistema fejn hu kien jgħallem il dawk li kienu viċin tiegħu li xtaqu jsegwuh u li xtaqu li jgħinuh
u bagħad huma kienu jgħallmu oħrajn u l-oħrajn kienu jgħallmu l-tfal iż-żgħar. Din is-sistema ta' fejn wieħed jgħallem lil ieħor tajjeb u hekk għandna din it-trasmissjoni tad-dottrina tat-tagħlim tal-fidi nisranija. Dan il-qaddis kbir Malti li tant kien jemmen mela fl-edukazzjoni, fit-tagħlim tad-dottrina u anke kellu xewqa kbira li jara li jkollhom skola wkoll is-soċjetà tiegħu li jkollha skola wkoll. Meta kienu akkwistaw il-proprjetà Merħba bikom, sinjuri, u niskuża ruħi li tlifna l-kollegament minn ma'kom għaliex inqatat il-provista tal-elettriku. Dana ġara mhux manna l-ebda tort, ġara b'inċident hawnhekk u nirringrazzja anzi l-Wi Studio li b'mod mill-ewwel u b'mod professjonali ġabu supply oħra tal-elettriku sabiex aħna nkunu nistgħu nkomplu t-trasmissjoni. Għaluli li intom kontu tippruvaw taħsbu li t-trasmissjoni wafqitilkom minn fuq l-internet, ma kellkomx ħsara intom, ma kellna ħsara aħna hawnhekk f'din l-erja, mhux fl-istudio biss, imma f'din l-erja inqata' ftit l-elettriku. U grazzi għal generators li għandhom hawnhekk ġewwa l-istudio, erġajna din inkomplu din it-trasmissjoni u dan il-kollegament magħkom u nkunu nistgħu inkomplu il-proċess tal-għażla li intom tagħmlu ta' għat-tfal tagħkom fit-dħul fl-ewwel sena primarja. Ħanerġa' nirrepeti daqsxejn l-aħħar 3 għażliet li saru hekk sabiex nerġgħu niġu l-kol fuq l-istess paġna, infakkar li n-number 118 il-mama ta' Benjamin Zammit għażlet li Benjamin jibda jattendi l-iskola ta' St. Benil's ġewwa ta' Sliema. Mbagħad kellna il-119 il-mama ta' Diaz Drej Magri li għażlet li t-tifel tagħha jibda jattendi il-kulleġġ ta' Santu Wistin. U l-aħħar għażla li ħadna qabel ma nqatat il-provista tal-elettriku kienet tal-mama ta' Giuseppe Camilleri li għażlet li t-tifel tagħha imur ġewwa Della Salt.
Għalhekk issa nistgħu nkomplu bil-blażliet tagħkom, konna din inċemplu lil mama ta' Xaxa Luka, ma nafx hekk hux qiegħda fuq il-linja fil-każ ekku qiegħda fuq il-linja. Maka. Bonġu Sinjura, l-għodwa tajba. Bonġu, skużana Sinjura, nispera li ma nkwetajtekx. Grazzi tal mela Luka sta tażillu Sinjura. St. Benil Slima, grazzi Sinjura, grazzi, bye. Mela ekk għandna l-għażla wkoll ta' mela għandna l-Mrs. Camilleri fuq il-linja wkoll, l-għodwa tajba Sinjura. Hello. St. Benils, grazzi Sinjura, u auguri. Grazzi, bye. Mela s-Sinjura Zarb Camilleri għażlet għat-tifel tagħha Timothy St. Benils ġewwa ta' Slima. U hekk għandna għażla oħra u nistgħu nkomplu bil-proċess. Għandna sta tinċemplu il-mama ta' Matteo De Bono. Infakkar, għalla volju issa kellna probabbilment nifqu mit-telefonati minn qabel. Mela għandna l-Mrs. De Bono fuq il-linja. Good morning, yes, Sinjura. Good morning. Matteo? St. Benil. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri. Bye. Jista' jkun li l-qoddim nibda fl-istudio nkunu qabilkom pers li trasmissjoni bl-internet id-dum ma tasal ftit fi djar tagħkom u aħna għandna 4 min nies li qegħdin fuq il-telefons. Mrs. Grek, l-għodwa tajba. Bonġu, x'tażillu lil Isaac, Sinjura Della Salle College. Grazzi Sinjura u auguri. Grazzi. Bye, grazzi. Mela Sinjura għażlet ukoll il-kulleġġ ta' Della Salle College għat-tifel tagħha Isaac Grek. Ukoll issa għandna lill-mama ta' Aiden Joe, l-għodwa tajba Sinjura. Della Salle, grazzi Sinjura, grazzi. Auguri. Bye. Mela Sinjura Bsajla għażlet il-Della Salle College għat-tifel tagħha Aiden Joe. Della Salle College. Issa din inċemplu l-mama ta' Braden Zammit Stanier, din inċemplu la propju bħalissa, u nittabaw li nkun kollha magament ma' ekku qiegħda fuq il-linja. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, ħiex tażillu l-Braden. St. Benils, grazzi Sinjura, grazzi, bye. Mela hekk għandna l-iskola ta' St. Benild u issa ngħaddu għal mama ta' Liam Gallia tinċemplula issa u dalwaqt tkun magħna wkoll. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, St. Augustine, grazzi Sinjura, grazzi u auguri. Mela l-mama ta' Liam għażlet ukoll il-kulleġġ ta' St. Augustine. Issa għanna Liam ieħor, pero di darba flok Gallia huwa Farrugia, number 128, l-application number huwa 5192 li qegħdin inċemplulhom bħalissa biex ukoll jagħtuna l-għażla tagħhom. U qishom bit-twins ġejjin għaliex warajhom mbagħad flok għandna Liam ieħor għandna Farrugia ieħor imbagħad. Mela, Mrs. Farrugia, l-għodwa tajba. Della Salle, grazzi Sinjura Della Salle. Grazie Signora, grazie, napprezza, grazie, bye. Mela, kanna l-iskola ta' Della. L-għodwa tajba, Signora. Hello, Mrs. Farrugia. Yes, tazillu Luigi. St. Augustine College, yes, grazie Signora, u auguri. Grazie, bye. Sewa għamilna wkoll l-għażla tal-number 129 ta' Luigi Carlo Farrugia li għażlet il-mama tiegħu l-kulleġġ ta' St. Augustine. Dalwaqt imlejna paġna oħra, din hija 19 il-paġna li għandi qudiemi. Yes, Mrs. Zammit, l-għodwa tajba. Bonġu Sinjura, x'tażillu Luka? Della Salle College. Grazzi Sinjura u auguri. Grazzi. Grazie, bye. Mela s-Sinjura għażlet ukoll Della Salle College għal Luka Zammit. U issa tinċemplu wkoll il-mama ta' Kane Lucas.
Qabel ma, yes, l-odwa tajba, Mrs. Lucas. Hello. Hello. Xtazillu l-kejn, Sinjura? Della Sal College. Grazzi, Sinjura. Grazzi, auguri. Bye. Mela Sinjura għazlet ukoll Della Sal College għal tifel tagħha Kejn Lucas. U hekk imlejna paġna oħra u bdejna paġna 20. Ifisser li kull ma baqanna huwa 13 il-paġna oħra sabiex nispiċċaw. Yes. L-għodwa tajba, Mrs. Baldacchino. Saint Augustine. Grazzi, Signora, grazzi. Babaj. Lillek ukoll, Signora, babaj. Mela għanna wkoll il-mama ta' Noah Baldacchino li għażlet Saint Augustine College għal kull tifel tagħha. U issa din nċemplu wkoll il-mama ta' Paul Zammit, il-number 133, tajjeb il-number 133. Qabel ma nqatat il-provvista tal-elettriku kont ngħid hawnna. All right, Mrs. Zammit, l-għodwa tajba. Bonġu, Signora. X'tażillu l-Paul, Signora? Saint Francisco Spiqua. Grazzi, Signora, u auguri. Grazzi, Signora, grazzi, babaj. Mela, għanna l-Mrs. Zammit li għazlet Saint Francisco Spiqua għat-tifel tagħha Paul. Kolli ngħid kienet l-ewwel għażla għal Saint Francisco Spiqua. Issa tinċemplu l-mama ta' Luca Sherry, tajjeb. Yes, Mr. Sherry, l-għodwa tajba. Proset, sir, nawguralkom. Thank you. Mela, babaj. Il-papa u l-mama ta' Luca Sherry għazlu li batuħ ġewa Della Sal College ġewa il-Birgu lil-Luca. Mela Luca se jibda jattendi l-kulleġġ ta' Della Sal College minn Settembru li ġej nittamaw li b'xi mod jew ieħor ma nafux taħt liema kundizzjonijiet l-iskejjel b'xi mod jerġgħu jiftħu. Ntabaw li l-kundizzjonijiet jibqgħu tajba. Għandna lil Mrs. Kassar fuq il-linja l-mama ta' Francesco. Hello, Signora. X'inhi l-għażla tiegħek għal Francesco? Saint Benils. Grazzi, Signora. Grazzi, Signora, napprezza. Grazzi, bye. Mela, il-mama ta' Francesco Kassar għazlet l-iskola ta' Saint Benils ġewwa ta' Slima. Issa għandna Benjamin Gauci, il-mama ta' Benjamin Gauci, number 136 li għedin. Yes, Mrs. Gauci. Saint Augustine. Grazzi, Signora, grazzi. Grazzi, Signora, napprezzaw, grazzi. Mela, għanna u koll il-kulleġġ ta' Saint Augustine għal Benjamin Gauci. U issa għedin għanna Gauci ieħor, ċertu Thomas Gauci, issa tinċemplu l-mama tijaw, il-number 137, dal-waqt kum maħna fuq il-linja, u wara jmiss il-mama ta' Luca Darmanin Ċangura. U għek nkunu mlejna paġna oħra, l-20 paġna. Mela, kontit najdilkom dwar, all right, l-għodwa tajba, Mrs. Gauci, xtazillu l-Tomas, Signora? L-għodwa tajba, t-nisimak, Signora. Xtazel għal-Tomas? Saint Augustine. Grazzi, Signora, u auguri. Thank you. Bye. Mela, issa din inċemplu wkoll il-mama ta' Luca Darmanin Ċangura u dal-waqt inkunu mlejna paġ. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Ċangura. All right, Signora, grazzi tal-li naqat magħna xorta. Grazzi. Babaj. Mela hawnhekk għandna każ ieħor ta' no choice, is-Sinjura għażlet li t-tifel jibqa' jattendi l-iskola li fejn qiegħed jattendi u għalhekk għandna post ieħor disponibbli għalikom għal dawk li għadhom imisshom jagħmlu l-għażla tagħhom. Hekk imlejna paġna oħra u issa jmiss il-139
il-mama ta' Alex Grima qegħdin inċemplula propju bħalissa. Yes, mela le. Konti ngħidilkom l-istorja daqsxejn ta' San George Preka kemm kien iħobb it-talim tad-Dutrina u għalhekk kien organizza s-sistema tal-mużew li hija soċjetà ta' lajċi ta' nies jiġifieri li mhumiex saċerdoti jew reliġjużi li jgħixu fil-konvent ma li jibqgħu jgħixu fid-djar tagħhom, imorru għax-xogħol kuljum bħal kulħadd, imma fil-għaxija jiddedikaw ħin għat-talim għat-talim tat-tfal, għat-talim tagħhom stess u barra minn hekk anke matul il-ġurnata għattaw ħin ukoll fit-talb sewwa hemm l-arloġġ mużewmin u dan momenti ta' talb matul il-ġurnata. Nies iddedikati ħafna u li llum din is-soċjetà mhux biss tinsab ġewwa Malta u Għawdex imma mxerda wkoll mal-4 kontinenti tad-dinja, l-4 kontinenti llum naħseb għandna 6 kontinenti mhux 4, qegħdin ġewwa l-Awstralja, ġewwa l-Amerika, ġewwa Kuba, ġewwa l-Peru u fil-Filippini u tant fil-Polonja u tant pajjiżi oħra l-Ingilterra. Din is-soċjetà li mwafqa propju mill-Qdies Malti San George Preka. Però wkoll San George ukoll xtaq li jkoll skola propju ta' soċjetà tal-mużew u kienu akkwestaw proprjetà propju ġewwa bejn Santa Venera u Ħal-Qormi u hemmhekk din il-proprjetà kienu akkwistawha kien mar iżura u anka kien berika huwa stess. Jiena rajt il-filmat ta' meta huwa propju mar hemmhekk. U jgħidu li dan il-filmat ittieħed bil-moħbi tiegħu, ma kienx jaf għax ma kienx jieħu gost li jittieħdulu ritratti jew li jittieħdu xi filmat tiegħu. Imma għandna dan ir-rikordju hekk sabiħ ta' San George Preka meta huwa mar iżuru jbierek dina il-proprjetà li llum saret kumpless mhijiex biss l-iskola ta' St. Michael li hija skola sekondarja għas-subien, imma ma ġenba wkoll hemm id-djar għall-anzjani tas-soċjetà tal-mużew biex meta jikbru flok jibqgħu id-djar tagħhom ikunu jistgħu joqogħdu hemmhekk, u mbagħad wara hemm ċentru tal-irtieri u ċentru tal-laqgħat. Yes. All right. Il-mamma ta' Alex Grima qbadniha fuq il-mobile għaliex ma stajniex naqbduha minn fuq il-linji tat-telefons tal-istudio. Nfakkar li min għandu il-telefons tal-istudio huma barred, il-number tagħhom ma jidirx u ġieli konna min għandu telefons fejn ma jkunux jidru ma nkunux nistgħu naqbdu magħkom. F'dan il-każ ngħidu naħalli nċemplulkom fuq xi mobile. L-għodwa tajba, Sinjura, grazzi tal-li naqgħat magħna. St. Benil School għal-Alex, għal-Alex Grima. Grazzi ħafna. Grazzi. Dik għandna wkoll l-għażla għal-Alex Grima, problema solvuta wkoll, grazzi għall-flessibilità tan-nies u tat-teknoloġija li għandna. Mela, tajjeb St. Benil hekk għażilna. Mela, għanna fuq il-linja wkoll il-mamma ta' Giorgio Spiteri, Gawci, għajdinna Mrs. Gawci? Grazzi. Della Sal, grazzi signora, u auguri. Bye. Kontit ngħidilkom ukoll fuq dal-kumpless li għandna tal-mużew ġewwa Santa Venera u l-aħħar parti huwa ċ-ċentru tal-irtiri u tal-laqgħat fejn ġieli anke aħna ġieli organizzajna bħala segretarjat laqgħat hemmhekk. Il-141 Mrs. Borch, l-għodwa tajba. Good morning. Stażillu l-Michael, Sinjura? St. Benils, mela, ok, St. Benils, grazzi. Bye, grazzi, Signora. Nixtieq ngħid ukoll li kemm id-djar tal-anzjani tal-mużew u anke iċ-ċentru tal-laqgħat u tal-irtiri u anke il-kappella ġewwa Bla tal-Bajda, hekk għandna l-Mrs. Mifsud fuq il-linja, l-mamma ta' Beppe, l-għodwa taj. Grazzi. Stażillu l-Beppe? Della Sal College. Grazzi, signora, u auguri. Sewa.
Mela, kont se ngħidilkom li l-soċjetà s-soċjetà tal-mużew għandhom ix-xorti li għandhom il-backing u s-support ħafna tal-parit magħruf Malti Richard England. U veru għamillhom biċċa xogħol sabiħa ħafna kemm fid-djar tal-anzjani u anke f'dan iċ-ċentru tal-irtiri u anke l-iżvilupp li sar ġewwa il-kappella ta' San George Preka ġewwa l-Bla tal-Bajda. St. Benil's, l-Odwa tajba, Sinjura, Mrs. Allen. Ok, Maximilian għal St. Benil's, mela. Tajjeb, grazzi, Sinjura. Bye. Mela, dikada. U veru hemm xogħol sabiħ tal-perit magħruf Malti Richard England. Ta' min jiftakar ukoll li propju naħseb laqasilu sena il-sala il-mama ta' Jamie Kakija, l-Odwa tajba. L-Odwa tajba. St. Benil's Lima. L-Odwa tajba, Sinjura. Bye. Dina s-soċjetà missjonarja ta' San Paolo tal-mużew ukoll għamlu refurbishment sabiħ ħafna tas-sala kbira li għandhom ġewwa Bla tal-Bajda. Mrs. Vella, l-Odwa tajba. Sa tażillu l-sem, Sinjura? Della Sal. Mela, grazzi, Sinjura, u awguri. Grazzi. Mela dik kienet l-għażla tal-mama ta' Sem Aġuż Vella li għażlet St. Benilde. Della Sal, sorry. Skużawni, għażlet l-iskola ta' Della Sal. Mela hekk għandna dik kienet il-145 għażla min-naħa tagħkom, ispiċċajna paġna oħra l-21 paġna u issa din inċemplu lill-mama ta' Thomas Paula Paul de Guara. Kont ngħidilkom li propju wara l-kappella li hemm Bla tal-Bajda hemm ukoll sala kbira enormi tal-soċjetà tal-mużew li propju din is-sena għadha kif infetħet reġgħet ġiet refurbished, totally refurbished, u veru ġiet biċċa xogħol sabiħa nifirħilhom ħafna. Il-mama ta' Thomas, l-Odwa tajba? X'tażillu l-Thomas? St. Augustine. Tajjeb, Sinjura, grazzi, auguri. Mela il-mama ta' Thomas għażlet il-kulleġġ ta' St. Augustine ġewwa il-Marsa għat-tifel tagħha Thomas Paul de Guara. Ekku. Mela, 147, Mrs. Merċija, l-Odwa tajba. Tażillu lill-Isaac, Sinjura? St. Benilde. Tajjeb, grazzi, Sinjura. Mela, Sinjura Mrs. Merċija għażlet għat-tifel tagħha l-iskola ta' St. Benilde. U hekk wasalna fil-148 tinċemplu lill-mama ta' Lukas Karwana li dal-waqt tkun magħna fuq il-linja. L-Odwa tajba, Mrs. Karwana. Della Sal, grazzi, Sinjura, u awguri. Della Sal, grazzi, Sinjura, bye. Mela għażlet l-iskola ta' Della Sal għal tifel tagħha Lukas Karwana. U dal-waqt wasalna lejn il-150 ftit ieħor tinċemplu bħalissa lill-mama ta' Gabriel Morana, tajjeb ta' Gabriel Morana. L-Odwa tajba, Sinjura, Mrs. Morana, l-Odwa tajba. Good morning, Sinjura. X'tażel għal Gabriel? St. Augustine. Tajjeb, Sinjura, grazzi u awguri. Thank you, bye-bye. Mela, nistaw ngħidu xi ħaġa wkoll dwar l-iżvilupp fl-edukazzjoni f'Malta, anke dak li jolqot l-iskejjel tal-Knisja. Niftakru li fis-snin disajnijiet konna l-introduzzjoni tal-persuni ta' tfal li għandhom xi kundizzjoni biex ukoll jibdew jattendu skejjel mainstream u ma jibqgħu iżolati fi skejjel speċjali għalihom. Dan kien proċess li wassal għall-introduzzjoni wkoll tal-dawk li l-lun nsejħuhom Learning Support Educators. L-Odwa tajba, Sinjura, il-mama ta' Raymond De Bono. Good morning. X'tażel għal Raymond, Sinjura? Della Sal College. Yes, thank you, Sinjura. Della Sal College. Thank you. You're welcome. Bye-bye.
U għanna din is-sistema tal-inklużjoni u fejn tfal li għandhom xi kundizzjonijiet li ma jfixkluhom fit-talim tagħhom isibu s-support ta' learning support educators. Għanna l-Mrs. Barbara fuq il-linja, mamma ta' Jake. St. Augustine, St. Augustine, St. Augustine. Grazie signora, grazie. Grazie signora, auguri. Mux dik kienet l-unika bidla li kellna ta' inklużjoni, naraw li l-enfasi fl-iskejjel ġewwa Malta. Bdejna minn mela għandna wkoll il-mama ta' Jacob Mikallef fuq il-linja. Yes, l-odwa tajba. St. Augustine, signora, St. Augustine. Grazie signora, u auguri. Grazie. Ekku mlejna paġna oħra, din kienet 22 paġna, jfisser li issa baqa biss 10 paġni minn 32. Kemm nifraħ meta nispiċċaw paġna. Kont ngħidilkom li yes, għandna l-mama ta' Noah fuq il-linja. Good morning. Għajdli signora, bonġu. X'tażel għal Noah? Yes. De La Salle College. Grazzi signora, grazzi, bye. Mela ekku il-mama ta' Noah li għażet il-kulleġġ ta' De La Salle College, issa tinċemplu lill-mama ta' Isaac Gat d'Armenja, tamaw li tkun magħna fuq il-linja ma' ddumx. Kont ngħidilkom li l-edukazzjoni f'Malta bdiet tnaqqas l-enfasi fuq is-suġġetti akademiċi u bdejna ninkludu wkoll suġġetti oħra. Mela, għandna l-mama ta' Isaac fuq il-linja l-għodwa tajba, sinjura. L-għodwa tajba. X'tażillu lill-Isaac, sinjura? St. Benils. Grazzi, sinjura, u auguri. Grazzi. U bdejna nżidu f'Malta naqsu ftit daqsxejn l-enfasi fuq dak li huwa akademiku u nintroduċu wkoll suġġetti li jilħqu wkoll il-bżonnijiet psikosoċjali tat-tfal bħalna suġġetti bħal PSD u jew il-PSCD u anka suġġetti li għandna l-mama ta' Francesco fuq il-linja l-għodwa tajba. X'tażillu l-Francesco, sinjura? De La Salle College. Grazzi signora u auguri. Grazzi, bye. U kifetna anka l-suġġetti akademiċi flok baqgħu jiġu malma wkoll minn aspett teoretiku manna l-mama ta' Adam Azzopardi fuq il-linja, yes, l-għodwa tajba, yes, bonġu. De La Salle College. Grazzi signora. Grazzi u auguri, mela. Suġġetti akademiċi bħal suġġetti tal-chemistry, biology, physics u dawna, fejn qabel kienu jiġu malma minn aspett teoretiku biss, kienu ġew introdotti wkoll l-esperimenti, żdiedu l-laboratorji fl-iskejjel u l-lun huwa parti mill-kors kurrikulari tat-talim tat-tfal, saħansidra anke l-eżami tat-tmiem tas-sekondarja jridu jippreżentaw li għamlu ċertu esperimenti. Mela, l-għodwa tajba, Mrs. Karwana. L-għodwa tajba, x'tażillu l-Karl, sinjura? St. Benils. L-għodwa tajba, sinjura. Grazzi, napprezza, bye. Mela, l-mamma ta' Karl Karwana għażlet l-iskola ta' St. Benil. Sar l-offsinari ġifieri, ċejdu li sar l-offsinar u t-tiġiġa fuq il-nar, imma naħseb aħna għandu ma niklu naqra l-lejla. L-lejla għaw nofsinar. Mrs. Farrugia, l-għodwa tajba, jow ma nafx ngħidlek xil wara nofsinar it-tajjeb. Good afternoon. Xtażillu l-Sven, sinjura, niċċajtaw daċe. De La Salle College, De La Salle Bormla. Grazzi, sinjura. Auguri, sinjura. Grazzi, bye. Mela dak ukoll kienet għanżla oħra għal De La Salle, għal Sven Farrugia u grazzi għal kooperazzjoni tagħkom wasalna biex nimlew paġna oħra. Wasalna fin-number 159 qed inċemplu lill-mamma ta' Andre Psajla Kusto. Yes, l-għodwa tajba, sinjura? Bonġu, grazzi, bonġu, sinjura. X'tażillu lill-Andre?
St. Augustine College. Grazzi Sinjura u auguri. Grazzi Sinjura, grazzi, bye-bye. Sorry. Mela, dik imlejna paġna oħra sa jmissna il-160, ġifiri baqanna bej wieħed u ieħor 60 applikant ieħor x'namlu. Mela, l-għodwa tajba Mrs. Karwana. Hello, hello, signora. X'tażillu l-Bjorn, yes? St. Augustine, St. Augustine. Grazzi, signora, u auguri. Grazzi, grazzi, auguri. Bye-bye. Konna nitkellmu daqsxejn dwar is-suġġetti kif ikoll bdew jiġu inklużi fihom mhux biss it-teorija ma mal-prattika bħall-esperimenti. Mela għandna l-Mrs. Sammut fuq il-linja, x'tażillu lil Raffael, Sinjura, l-għodwa tajba? Grazzi. Id-Della Sal. Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, grazzi, napprezza, grazzi, grazzi. Bela żdiedu l-esperimenti, fl-istudju ambjentali anka wieħed irid jagħmel project, u mbagħad jiġu. Yes. Għandna wkoll il-Mrs. Gatt fuq il-linja, il-mamma ta' Xavier. St. Augustine, yes. All right, Signora, grazie, grazie, grazie. Grazie, bye bye bye. Signora għażlet St. Augustine għal tifel tagħha Xavier Gatt, u hekk għandna għażla oħra, u s-sedin inċemplu l-mamma ta' Kiran Farrugia. U mbagħad bdejna wkoll jiġu introdotti suġġetti oħra bħal PE. Mela, Mrs. Farrugia, l-għodwa tajba. St. Augustine, grazzi, grazzi. Auguri, signora. Grazzi, bye-bye. Il-PE li ovvjament jinkludi kemm parti teorija, forsi fil-PE ġara bil-maqlub tal-oħrajn, għax il-PE ħafna drabi nafuh bħala xi ħaġa fejn wieħed joħroġ jew imur il-ġim joħroġ fil-bitħa u jagħmel l-eżerċizzju u pjuttost għall-għażla. Grazzi Mr. Mikallef, l-għodwa tajba. Good afternoon. Della Sal, grazzi sir, grazzi. Grazzi, grazzi, bye-bye, bye-bye, bye-bye. U għall-eżami tas-sek għal-PE kien ġie introdott ukoll ftit tat-teorija wkoll, allura dak li jkun irid jitgħallem kemm il-parti teoretika u anke il-parti prattika. Mbagħad kellna wkoll l-introduzzjoni ta' suġġetti oħra jew il-firxa ta' f'ċertu skejjel tagħna pereżempju tal-Knisja, ċertu suġġetti li ma kinux tant komuni żdiedet il-popolarità tagħhom bħal graphical communication. Mbagħad matul iż-żnien ukoll. Yes, l-għodwa tajba, Signora, u Arsenar it-tajjeb, Mrs. Mikallef. Hi, hi. St. Benil's for Sean. Yes, thank you. Yes, St. Benil. Grazie, Signor. Good day, good day. Mela, qed inċemplu lill-mama ta' Mattias Bordieri u dan. Yes, good morning, l Arsenar it-tajjeb. Della Sal, grazzi signora, auguri, auguri, Della Sal, bye-bye. U għek imlejna paġna oħra, dik hija l-24 paġna, u din inċemplu issa l-mama ta' Aiden Spiteri, l-167, u dal-waqt kun magħna fuq il-linja. Kontit ngħid ukoll li ġew introdotti wkoll is-suġġetti vokazzjonali bħal l-IT, mux home economics, social home and social care. Sewa, li jes Mrs. Piteri, l-għodwa tajba. L-għodwa tajba, xtażillu l-Leiden, signora? St. Augustine College. Grazie, signora, grazie. Auguri, mela St. Augustine College għal Leiden Spiteri. U kol suġġetti bħal li kienu tradizjonalment pjuttost għal-bniet, per eżempju, ġew introdotti u kol għas-subin għal-home economics. Nħu għost najt u kol li, per eżempju, il-suġġett tal-IT u tal-dana
mhux tal-IT għandna suġġett minnhom tal-teknoloġija li huwa wkoll introdott tal-bniet pereżempju fis-Sacred Heart, jiġifieri naraw li s-suġġetti mhumiex jibqgħu marbuta ma' gender, ma' subin biss jew mal-bniet biss, imma jiġu offruti lil kulħadd fi skejjel differenti. Design and Technology, grazzi, għaluli l-reġija li huwa l-kors ta' Design and Technology. U naħseb tal-We Studio jieħdu gost ukoll jgħidu li ninformaw li hemm ukoll kors dwar il-media. Suġġett tal-media li ġie introdott ukoll speċjalment fl-iskejjel tal-Knisja snin ilu fis-snin 80, li speċjalment però kien jibqa' pjuttost fil-Form 1 u fil-Form 2, fil-Year 7 u fil-Year 8. Illum huwa possibbli li jiġu wkoll bħala suġġett optional fis-sekondarja. Yes, Mrs. McIlhatton, stażillu lil Neil Della Sal. Grazzi, Sinjura. Bye. Mrs. McIlhatton għazlet għal-Neil Della Sal College. U għanna għazla oħra u s-sad inċemplu number 169 Liam Zara. U għam daw il-korsu kol anka tal-medja biex dak li kun jitallem kif jaħdem, kif imexxi studio, kif jaħdmu daw l-affarijiet u diversi mezzi oħra tal-medja. Għanna l-mamata Liam Zara fuq il-linja. Good afternoon. Xtazillu l-Liam, Signora? Della Sal College. Grazzi, Signora. Grazzi, u l-ġurnata tajba lilek. Della Sal College, dik kienet l-għażla wkoll tal-mamata Liam Zara. Mela għandna daw suġġetti wkoll vokazzjonali li jiżdiedu f'dawn l-aħħar snin li rrikjedew ukoll ġaqxejn investiment tajjeb fl-iskejjel, laboratorji kbar u dana. Però nirringrazzjaw il-kulħadd tas-sapport tagħkom. Mela, Mrs. Vella, l-għodwa tajba, l-warfsenar tajjeb, xtażel għallu? St. Francis Imsida, mela, grazzi Signora, mela, grazzi nkun imberkini. Mela, Mrs. Vella għazlet l-iskola ta' St. Francis Imsida għat-tifel taħħa Luke. U St. Francis Imsida kull ma kellna post wieħed u jfisser ekku li kif taraw fuq il-linja ntażel mill-mamata Vella Luke u l-iskola tal-Imsida imtliet ukoll. Issa għandna fuq il-linja il-mamata Luigi Muscat Baldacchino. L-għodwa tajba, Signora? Hello? Bonġu. Luigi xtażillu, Signora, Luigi? Della Sal College. Grazzi, Signora. Grazzi u auguri. Bye. Mela Signora għal Luigi Muscat Baldacchino għazlet l-iskola ta' Della Sal. Issa din inċemplu l-mamata Caden Sammut, kienet nindunaw li wasalna biex nimlew paġna oħra u dal-waqt kummana il-mamata Caden Sammut fuq il-linja magħna. Ftit tal-ħin ilu kont ngħidilkom meta fit-2010 iddeċidejna li nwafqu mill-Common Entrance u li wkoll tlabna li l-iskejjel li setgħu iżidu wkoll il-primarja mas sekondarja. Dan ġie mill-fatt li aħna rajna r-riżultati ta' tfal li kienu jkomplu mill-primarja sekondarja fl-istess skola, prinċipalment it-tfal l-iskejjel tal-Knisja li kienu fil-primarji tal-bniet u li mbagħad kienu jkomplu fl-istess sekondarja tal-bniet tal-istess skola. U dawn kienu jmorru kollhom riżultati tajba. Anka fil-każ ta' Della Sal u ta' Stella Mares. Għandna l-mamata Caden Sammut fuq il-linja l-għodwa tajba. Bonġu, Signora, xtażel għal Caden? Santu Wistin, yes, l-għodwa tajba, Signora. Grazzi. Mela, s-Signora għazlet St. Augustine u fuq il-linja għanna l-mamata Nikolaj Dimek. Bonġu, Signora. Xtazillu l-Nikolaj? Della Sal, grazzi, Signora, u auguri. Grazzi, auguri. Mela,
Il-mama ta' Nikolaj għazlet il-kullaċ ta' De La Salle u għek imxejna pass ieħor f'dan il-proċess tal-għażliet tagħkom wasalna fil-173, spiċċajna wkoll il-paġna 25, ħanibdew issa l-paġna 26 u għadin inċemplu lill-mama ta' Julian Xwiereb Samut il-174. 174. Mrs. Samut, l-għodwa tajba, warf senar it-tajjeb. Mela, xtazillu l-Julian, Signora? De La Salle College, De La Salle College. All right, grazie Signora, grazie Signora, grazie Signora. Kontit najt li f-2010 deċidejna li nwafqu il-Common Entrance Exam, konna milna ħafna kuraċ mir-riżultati li kienu. Mela għanna l-Mrs. Bezzina fuq il-linja, l-għodwa tajba, warsanar it-tajjeb, Signora. Good morning. Xtazillu l-Jack, Signora? St. Augustine. Thank you, Signora Waguri. Thank you. Grazie, grazie. Signora għazlet il-kulleċ ta' St. Augustine. Konna milna ħafna kuraċ mir-riżultati mela li kienu għadin jiksbu dawn l-istudenti li kienu ikomplu mill-primarja għas-sekondarja. Għanna l-Mrs. Brinkat fuq il-linja. L-għodwa tajba, Signora? Bolazat xtazel għal-Noa, Signora? No choice, no choice. Grazzi, Signora, grazzi tal-li weġib tat-telefonata tagħna wkoll ta'. Grazzi, babaj. Mela, Signora mamli ċazla u jfisser li għanna posti ieħor għad-dispożizzjoni tagħkom, għad-disponibilità tagħkom għalikom li għatridu tażlu minn dawn l-iskejjel li għadbaqalhom il-postijiet. Bħalissa din inċemplu wkoll il-mama ta' George Matthew Cilia. Nżid xi ħaġa oħra dwar din il-biżgħat ħanajdilhom hekk li kellna meta ddeċidejna li nwafqu il-Common Entrance Exam, x'sa jiġri mir-riżultati ta' tfal. Kont qed ngħidilkom li konna minna kuraġġ mill-riżultati li kienu jiksbu l-iskejjel li kienu jkomplu. Imma ċertament ma konniex għadna nafu s'sa jkun ir-riżultat. Meta għaddew 5 snin u l-ewwel tfal li kienu daħlu bil-polza spiċċaw biex għamlu r-riżultati tas-sekk, rajna li dawn ukoll marru tajjeb. All right, ma kenniex forsi l-ones kollha li kien ikonna qabel, imma ma kellna l-ebda diżastru, anzi l-maġġoranza ta' tfal akkwistaw riżultati tajbin ħafna, l-iskejjel baqgħu mixjin, saru iktar inklusivi wkoll u din l-inklużjoni wkoll waslet għall-introduzzjoni ta' suġġetti oħrajn ta' tibdil fl-iskejjel u anka suġġett ġdid li nieħu gost meta kellna l-laqa mal-ġenituri ta' dawk li kienu se jażlu il-Form 1 u kien hemm preżenti l-kapitijiet tal-iskejjel sekondari. Yes, għandna l-mama ta' George Matthew Cilia fuq il-linja l-għodwa tajba, Signora. X'tażel għal George, Signora? All right, grazzi, Signora, grazzi li għajt il-telefon. Grazzi, mela s-Sinjura informatni li t-tifel diġa daħal permezz tal-kriterju tal-aħwa u għalek ħatamel no choice, għalek dan huwa posti ħor disponibli għalikom. Yes, mela, issa din inċemplu l-mama ta' Miguel Xkembri. Kontit nirrakkuntalkom meta l-ġimgħa l-oħra għamilna dan il-laqa bħalma għamilna ma'kom, għamilna laqa wkoll mal-ġenituri li kienu sa jażlu il-Form 1 nadħul fl-ewwel sena sekondarja, 7 sena fil-kors ta' tfal tal-edukazzjoni tagħhom u bdew saqsu dwar l-għażliet li jistgħu jagħmlu tfal u għadni kif semmejt diversi suġġetti li tfal jistgħu jażlu minnhom, speċjalment wara il-Form 2, sintendi fil-Form 1 xi wħud minnhom jażlu wkoll il-lingwa u hemm diversità ta' lingwi li wieħed jista' jażel minnhom. Ħadd gost ukoll nisma' li x-kapit tal-iskejjel tal-Knisja li qegħdin joffru wkoll il-kors li jissejjaħ tal-Princess Trust. Dan mhuwiex kors la antik ħafna u laqas forsi tant huwa magħruf, però huwa kors verament adattat għal tfal li għandhom ħiliet differenti, tajjeb, li b'mod akademiku ma jistgħux ilaħqu ma' suġġetti l-oħrajn, imma f'dan il-kors tal-Princess Trust huma japplikaw għalih u jagħmlu diversi attivitajiet u jitgħallmu ħafna u jkollhom anke l-kuraġġ li flok jaqtaw qalbhom mill-iskola u
u ma jkomplux imma jagħmlu l-kuraġġ u jimxu l-qoddim. Jiena ħadd gost nisma' hekk il-daw il-kapijiet jgħidu li qegħdin joffru dan il-kors ukoll għaliex aħna għandna l-varjetà kollha ta' tfal. Maħniex il-koll l-istess min għandu kapaċitajiet mod u min għandu kapaċitajiet oħra u differenti. U għalhekk importanti li nilħqu l-tfal kollha fil-firxa kollha tagħhom sabiex il-koll kemm huma jikbru u jilħqu l-istat tagħhom jkunu anka ċittadini produttivi u li jifmu x'inhu jiġri madwarhom u li anka jgħixu ħajja kontenti. U ħaġa sabiħa mela li naraw li qegħdin nilħqu dejjem iktar firxa kbira ta' tfal. Tajjeb, qegħdin nippruvaw naqbdu fuq il-linja lil Miguel Xkembri, il-mama ta' Miguel Xkembri, number 178, dan ifisser li kważi wasalna fil-180, dal-waqt nimlew paġna oħra, u dan ifisser li baqanna bej wieħed u ieħor mal-20 applikant li qegħdin jistennew sabiex jagħmlu l-għażla tagħhom. Yes. U dan, mela, fost l-iskejjel li għandna llum ukoll kellna l-iskejjel ta' St. Francis li għadna xi ħaġa dwarhom, ta' Della Sala għadna wkoll, dwar l-iskejjel li għandna għal tagħna llum li stajtu tażlu minnhom semmejnihom kollha. Ngħid xi ħaġa dwar l-iskejjel ta' St. Francis u l-futur tat tfal subien wara li għaddu dawn is-6 snin. Kif forsi tafu, l-iskola ta' St. Francis hija co-ed fil-livell primarju, imma mbagħad l-iskola sekondarja li hemm ġewwa ta' Sliema hija għal bniet biss, għalhekk it-tfal li jidħlu, it-tfal subien li jidħlu fl-iskejjel ta' St. Francis m'għandhom skola ta' St. Francis propja li fejn jistgħu jkomplu. Aħna s'issa għandna l-xorti li għandna xi skejjel sekondarji tas-subien li m'għandhomx primarja tagħhom, partikolarment huma s-St. Michael, is-St. Elias u s-Savio College. Dawn huma 3 skejjel li m'għandhomx skola primarja tagħhom u dan ifisser li allura m'għandhomx tfal li mill-year 6 ħajkomplu fil-year 7 fil-form 1 tajjeb. Allura peress li għandna dawn l-iskejjel u għandna l-iskejjel l-oħra wkoll li jżidu xi klassi, jżidu klassi propju mal-klassijiet l-oħra li diġà għandhom daw it-tfal li jmorru ġewwa St. Francis u anke dawk li jmorru ġew is-subien li jmorru ġew Teresa Nuzzo ikunu jistgħu jkomplu f'dawn l-iskejjel sekondarji. Għandna s-sistema bħalma għandna fil-year 1 li fil-year 1 għandna s-sistema ta' tfal ta' St. Angela, l-iskejjel ta' St. Angela tal-kindergarten l-istess m'għandhomx primarja tagħhom, għalhekk it-tfal ma jistgħux li daħlu f'St. Angela jkomplu f'dik l-iskola, però fl-istess żmien fit-2010 meta konna ddeċidejna li neħu l-eżami komuni li nużaw is-sistema tal-polza wkoll għadħul fil-Form 1, konna ddeċidejna wkoll b'dak iż-żmien li t-tfal li jkunu daħlu fi-skola tal-Knisja kemm jista' jkun sakemm għandna postijiet ikomplu fi-skola tal-Knisja tajjeb. Qabel it-2010 it-tfal li pereżempju kienu jidħlu ġewwa St. Angela kienu japplikaw għal polza fil-year 1 u jekk il-polza tiffavorihom u jiġu minn quddiem kienu jażlu skola oħra tal-Knisja, jekk kienu jiġu fuq lura u ma kienx ikun baqa' postijiet kienu jibqgħu barra. Dik is-sena konna ħadna din id-deċiżjoni u dan l-impenn li sakemm ikonna postijiet dawn it-tfal nofrulhom skola tal-Knisja oħra. Mhux qed nofrulhom li jażlu qabel kulħadd, sewwa mhux qed nofrulhom li jażlu qabel kulħadd, u għalhekk għandna din is-sistema propju taż-żewġ polots li nifhem li ħafna min-nies isibuha daqsxejn komplikata biex wieħed jifhem għaliex għandna żewġ polots. Polza waħda għandna nkunu biżżejjed. Imma għandna propju żewġ polots minħabba dana l-arranġament li għamilna sabiex il-dawn it-tfal fil-waqt li nofrulhom post fi skola oħra tal-Knisja la jażlu qabel u laqqas wara ħadd ieħor ma jażlu flimkien ma l-oħrajn. Aħna nifhmu li anke min ma daħanx fi skola tal-Knisja kif tgħidulna intom stess kemm ta' niltaqgħu magħkom u anke mill-applikazzjonijiet tagħkom. Aħna jkollna mijiet ta' applikazzjonijiet sewwa sena wara sena. Ifisser li intom għalkemm tapplikaw pereżempju fil-Kinder 1
u ma jitlalkomx it-tifel jew it-tifla xorta tapplikaw mbagħad fil-kinder 2 u xorta ma taqtawx qalbkom u terġgħu tapplikaw fil-year 1 tant kemm intom tixtiequ fl-iskejjel tal-Knisja. Għalhekk naraw din il-ħeġġa tagħkom dan l-interess tagħkom fl-iskejjel tal-Knisja u allura għandna din is-sistema fejn l-ewwel issir l-ewwel polza biex jintażlu kemm hemm bżonn tfal biex jieħdu sehem fit-tieni polza jitħaltu mal-oħrajn ta' skola bla kontinwità ma' tfal ta' fil-każ tal-Year 1 ma' tfal ta' St. Angela, fil-Form 1 għas-subien nitkellmu mit-tfal mis-subien li jkunu qed jattendu l-iskejjel ta' St. Francis u ta' Teresa Nuzzo, dawn jkunu fit-tieni polza, dawk li jintażlu mill-ewwel polza jitħaltu magħhom u mbagħad tittella t-tieni polza u l-għażla tal-iskejjel issir skont it-tieni polza. Nifhmu li għalikom hija importanti kulħadd għandu ċertu interessi għal ċertu skejjel, nifhmu li ċertu skejjel huma popolari iktar minn oħrajn u nifhmu li rridu nsibu xi sistema kif wieħed se jagħmel din għall-għażla. U aħna sirna nużaw din is-sistema tal-polza u f'dan il-każijiet kemm fil-Year 1 u anke fil-Form 1 għandna din is-sistema daqsxejn ftit iktar ikkumplikata taż-żewġ polots. Impenn li aħna jihdinna ftit tal-ħin, però huwa proċess trasparenti għall-aħħar u li intom tistgħu issegwu. Grazzi għat-teknoloġija llum ukoll fejn qabel kollox konna nagħmlu ġo sala tal-iskola u kien jara biss x'inhu jiġri min kien ikun preżenti, laqas kien ikollna recording, illum grazzi għat-teknoloġija sirna mhux biss nittrażmettu dak il-ħin il-polots u din is-sena l-ewwel darba, din is-sena hija l-ewwel darba li intom qegħdin tagħmlu propju l-għażla tagħkom bit-trasmissjoni minn fuq l-internet u permezz tat-telefon. Qegħdin nagħmlu dawn l-affarijiet qed nagħmluhom live u intom taraw tistgħu issegwu ħafna iktar milli kieku qegħdin preżenti. Dan mhux biss tistgħu issegwuna iktar b'mod dirett tkunu fejn tkunu mingħajr ma tkunu kolkom titilqu d-dar jew il-post tax-xogħol tagħkom u titilfu ħafna ħin u ħafna skariġġ, ma tibqgħu fid-djar tagħkom u ssegwuna minn fuq l-internet jew minn fuq l-uffiċċji jew minn fejn tkunu u tistgħu issegwu kollox. Mhux biss tissegwuna dak il-ħin imma din it-trasmissjoni tibqa' rekordjata u tibqa' available disponibbli għalikom fuq il-website fil-web paġna tal-iskejjel tal-Knisja li issibuha dejjem fil-website tal-Kurja www.knisja.mt jew www.church.mt. Tajjeb, tistgħu taraw anke l-proċessi ta' snin l-oħra. Fl-istess paġna taraw archive, pereżempju, 2019, 2018, 2017, 2016. Sakemm għandna records ta' dawna, aħna inħallu kollox available fuq il-website. Dak li jkun jista' jara daqsxejn x'sar anke fis-snin passati. Fis-snin li ma konniex nagħmlu daw it-trasmissjonijiet, xorta konna qegħdin intellaw fuq il-website ir-riżultati bħalma għadna ntellaw illum, ir-rapporti ta' kif ġiet il-polza tal-għażla tajjeb, konna dejjem intellaw. Anka rapport li intellaw ukoll li forsi ftit nies jafu dwaru huwa r-rapport ta' fejn nagħtu l-lista tal dawk li applikaw bil-kriterju tad-djar tal-Knisja, bil-kriterju tal-aħwa, bil-kriterju ukoll tal-impjegati u anke dawk tal-skola bla kontinwità. Dawn il-rapporti sibuhom għal kull livell, ġifieri għal Kinder 1, għal Kinder 2, għal Year 1 u anke għal Form 1 u anke ovvjament għas-subien għandna rapport u għall-bniet għandna rapport ieħor għal kull livell. Dawn il-rapporti minnhom wieħed ikun jista' jikkalkula jieħu idea kemm naqsu l-postijiet tal-iskejjel tal-Knisja li aħna nkunu ddikjarajna fir-regolamenti ta' dħul ġewwa Novembru. Għalhekk minn hawn intom tkunu tistgħu tieħdu idea kemm baqa' postijiet. Waqt li intom kontu qegħdin tistennew għat-trasmissjoni ta' din li tasal din il-ġurnata tal-għażla tal-iskejjel tal-Year 1, xtaqtu tkunu tafu kontu qegħdin titolbuna kemm għad baqa' postijiet f'kull skola tajjeb. Aħna dan jieħdilna ftit tax-xogħol għaliex
m'għandniex skola m'għandniex livell wieħed jew grupp wieħed ta' skejjel li għalihom intom qed tagħmlu l-għażla tagħhom, imma fil-fatt għandna 8 gruppi għaliex għandna 4 livelli, il-Kinder 1, il-Kinder 2, Year 1 u l-Form 1, u għal kull livell għandna s-subien u l-bniet. U aħna nieħdu ħsieb dawn il-proċessi kollha u jinvolvi ħafna xogħol. U għalhekk ma stajniex intellawhom ħafna qabel kemm għandna postijiet disponibbli skola wara li jitnaqsu l-applikanti tal-aħwa u tal-impjegati tajjeb. Però dejjem intom kieku kontu tafu b'dan il-rapport li aħna ntellaw kull sena mhijiex xi ħaġa ġdida, ntellaw dan ir-rapport wieħed jista' jieħu idea approssimattiva mhux il-bogħod ħafna minn dak il-postijiet li fl-aħħar għadnilkom li ħajkolkom għad-disponibilità tagħkom. Infakkar li din is-sena saru diversi żviluppi għalkemm ma stajniex nagħmlu l-għażliet u l-polots fil-preżenza tagħkom magħna, għamilna kollox online u bħala rappreżentant tagħkom għandi ma' ġenbi hawn in-nutar Robert Aquilina li attenda dawn il-nofsanarijiet kollha, naħseb għandna kemm 8-10, naħseb anke iktar, ilna xarejn prattikament. Kollox sal-ġimgħa d-dieħla nkunu għamilna xarejn minn Mejju, skużawni, minn April u Mejju, prattikament darbtej fil-ġimgħa tajjeb bej wieħed u ieħor. Ġifieri kellna ħafna laqat u trasmissjonijiet u dana. Xorta il-proċess xorta komplejnieh fil-waqt li l-polza kemm ta' parteċipazzjoni u anke dik tal-għażla ma kienx xi ħaġa ġdida li nittrażmettuha. Kenna ġdid propju din l-ħaġa li qegħdin nagħmlu illum fejn intom tagħżlu permezz tat-telefonati tajjeb. Qabel konna niltaqgħu ġewwa skola, konna tkunu kollha miġburin hemmhekk ġo sala u konna nibdew mill-ewwel wieħed fid-9 ta' filgħodu u konna nispiċċaw xi sija ġieli anke s-satejn sakemm intom tagħmlu l-għażliet kollha wara xulxin. Naħseb din is-sena għalkemm biddilna il-feedback li natajna li għad-ħol sejrin tajjeb ma tantx weħilna u mxejna tajjeb ħafna. Fil-fatt hawn min jissuġġerixxi li forsi anke fil-qudiem fil-futur inkomplu b'dan il-mod li adattajna din is-sena. Din is-sena tlifna wkoll intom tliftu l-ġenituri tliftu l-opportunità li żżuru l-iskejjel l-Open Days dan ma kienx possibbli minħabba restrizzjonijiet li ħoloq COVID-19. Imma naħseb familiarizzajtu ruħkom daqsxejn mal-websites tal-iskejjel u anke ħloqna wkoll din l-opportunità fejn online iltqajtu intom f'laqgħa waħda ma' 6-7 kapijiet tal-iskejjel. Dina kienet esperjenza ġdida kemm għalikom u anke għalina fejn is-soltu l-kapijiet tal-iskejjel jilqgħukom fl-iskejjel tagħhom u nisperaw li fil-futur hekk jerġgħu jagħmlu wkoll. Imma din is-sena wkoll f'okkażjoni waħda stajtu għall-inqas tiltaqgħu mingħajr ħafna skariġġ mid-djar propju mid-djar tagħkom, stajtu tiltaqgħu mal-kapijiet tal-iskejjel, tisimgħuhom jitkellmu fuq l-iskola tagħhom u stajtu wkoll tagħmluhom il-mistoqsijiet tagħkom. Barra dan ukoll għamilna żidna din il-laqgħa, żidna wkoll konna tintellaw ir-rapport minn qabel ma nagħmlu xi polza, konna din nintellaw ukoll ir-rapport ta' min se jieħu sehem fil-polza biex intom tkunu informati, ħaġa li qabel qatt ma ġietna frasna li nagħmluha, qisu ma kienx hemm il-bżonn għaliex fil-passat ma tantx kellna l-possibilità u ħafna drabi fil-passat li ġara kontu kollha tiġu jew il-maġġoranza tal-applikanti kienu jiġu fis-sala tal-iskola u kienu jkunu preżenti u kienu jafu min huma l-koll l-applikanti konna waħluhom fuq in-notice board ta' quddiem is-sala u dak li jkun kien imur jiċċekkja jekk l-isem tat-tifel tiegħu jew tat-tifla tiegħu hijiex hemmhekk. Ħanerġgħu nkomplu bil-proċess sar ftit ta' checking. Mela kont ngħidilkom li żidna daw il-listi daw ir-rapporti fejn minn qabel il-propju l-għażla konna din ngħidu min se jkunu l-parteċipanti
Ovvjament ma konniex nafu r-riżultat tal-polza, x'il-polza kellha ssir wara, però hekk kif saret il-polza mill-ewwel ippubblikajnihom ukoll. U din id-darba pubblikajna r-riżultat tal-polza mhux biss bil-kunjom, imma ippubblikajnih ukoll skont ir-riżultat tal-polza. Ippubblikajna żewġ rapporti. L-ewwel wieħed biex tkun faċli għalikom bil-kunjom issibu xi kien mela għandna l-Mrs. Xkembri fuq il-linja l-għodwa tajba, Sinjura. No choice, Sinjura. Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, mela. Il-Sinjura għanna no choice oħra, għanna posti ieħor disponibli għalikom, din kienet il-mama ta' Miguel Xkembri. Issa għanna Xkembri ieħor, pero din id-darba huwa Silas Xkembri. Qed inċemplu lill-mama da. Mela, kont ngħidilkom li konna tintellaw daw iż-żewġ rapporti u t-tieni rapport ukoll bil-rank order, kif aħna sejjaħnilu bil-Malti ordnati, bl-Ingliż rank. Yes, Mr. Xkembri, wara nofsinhar it-tajjeb. Mela, x'tażel Mr. Xkembri? Della Sal, grazzi sir, grazzi, auguri. Grazzi signore, napprezza, grazzi. Bye bye. Mela, dak Mr. Xkembri li għal Silas għażel ukoll l-iskola ta' Delsa. Yes. Mrs. Zammit, wara f'sinar it-tajjeb. Mrs. Zammit. Hello, yes, Iva. Della Sal, grazzi signora, grazzi u auguri. Grazzi, babaj. Mela dik kienet l-għażla għalli hemm Zammit u hekk imlejna paġna oħra dik is-26 paġna u għalaqna wkoll il-180 għażla li intom għamiltu. Issa din inċemplu wkoll il-mama ta' Adam Kawki, number 181. Mela, kont ngħidilkom xi żviluppi li saru matul is-snin u propju anka f'din is-sena fil-proċess tal-għażliet tal-iskejjel tal-Knisja. Issa l-aħħar żviluppu li għandna huwa prattikament li flok bħal qabel tiffirmaw id-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni. Yes, Mrs. Katkuti. Hi. Good afternoon. X'tażillu l-ladem, Sinjura? St. Benils. Thank you, Sinjura. Grazzi, Sinjura, grazzi. Bye. Napprezzaw il-paċenzja ta'kom li għattu tistennewna konna din namlu ftit checking tal-postijiet kif imtlew biex ma jmorrux nieħdu xi żball u importanti li la neħdu żbalji aħna u laqqas noħolqu inkwiet la għalikom u laqqas għalina għalhekk importanti li naraw li kollox ikun sewwa u tajjeb li kultant niċċekkjaw. Issa imiss il-mama ta' Luka Kurmi qegħdin inċemplula propju bħalissa. Kont ngħidilkom li l-żviluppi oħra li qed nagħmlu din is-sena minħabba ċirkustanzi partikolari li qegħdin fihom hija li dwar il-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni fejn qabel konna nagħtukom din id-dikjarazzjoni fuq karta stampata u konna nitolbukom tiffirmaw għaliha, konna nagħtukom żewġ kopji biex kopja iżommuha intom u kopja oħra nżommuha aħna. Issa dina l-dikjarazzjoni nibatuwilkom permezz tal-email, tkunu tistaw taqrawa, ma tajċ affarijiet partikolari kbar, affarijiet li naħseb il-kol tafu bihom, aħna skejjel tal-Knisja, l-isem tagħna mill-ewwel, għalhekk aħna nimxu fuq id-dottrina tal-Knisja dwar l-edukazzjoni. Yes, għandna lil-Mrs. Kurmi fuq il-linja. Wara li l-ekukol, Sinjura. X'tażillu lil-Luka, Sinjura? Della Sal, grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye. Mela Sinjura għazet il-kulleġġ ta' Della Sal għat-tifel tagħha Luka Kurmi. Ekukol issa wasanna fin-number 183. Mela din id-dikjerazzjoni ta' kollaborazzjoni tajt ukoll li t-tifel ħajsegwi kors regolari ta' l-edukazzjoni. Mela għanna l-Sinjura Paċ fuq il-linja wara nofsinhar it-tajjeb. Hello? Mrs. Paċ? Yes, hello. Yes, nisimak, Sinjura. St. Bennet School for Luke. Yes, thank you, Sinjura. Thank you. Bye-bye.
Mela dik kienet l-għażla ta' Mrs. Paċ għal tifel tagħha Luke li għażlet l-iskola. Yes, Mrs. Downs, hello. Hi, bonġu. Għal Thomas, x'tażillu, Sinjura? St. Benil's. Grazzi, Sinjura, u auguri. Thank you, bye-bye, good day, bye. Dik kienet l-iskola ta' St. Benil's għal Thomas Downs. Issa din inċemplu l-mama ta' Miguel Kakija, number 185. Dikjerazzjoni ta' kollaborazzjoni tajtu kolli intom ħati kollaboraw, ħatejnu l-iskola, ħati sapportjaw l-iskola fl-attivitajiet edukattivi tal-iskola, sewa, sepjina xaħġa mistennija. Yes, mela Mrs. Kakija, l-għodwat waraf senari tajjeb. Mela, xtażel għal Miguel, Signora? De La Salle College. Grazzi, Signora, grazzi, bye. Nirringrazzjakom minn qudiem tas-support li intom setatu lill-iskejjel huwa xi ħaġa importanti ħafna u fundamentali. Support tagħkom kemm għall-iskola u anka ovvjament għat-tifel tagħkom. Sew intom l-ewwel support kbir għat-tfal tagħkom u hija ħaġa importanti li tibqgħu issegwu l-proċess edukattiv tagħhom. Aħna bħalissa qegħdin nippruvaw naqbdu lil mamma ta' Samuel Anthony Camilleri, in-number 186, dal-waqt nkunu mlejna paġna oħra u nkunu resqin dejjem issa bdejna naraw it-tmiem ta' dan il-proċess kull ma baqanna huma 5 paġni oħra, kważi ma' 30 applikant ieħor. Tajjeb, il-dikjerazzjoni ta' kollaborazzjoni mbagħad l-aħħar punt li għandha kull ma fiha 4 punti, diġà semmejt 3 minnhom, hija li l-iskejjel tal-Knisja joffru t-tagħlim tar-reliġjon Kattolika. Tafu intom li wieħed mis-suġġetti huwa proprju t-tagħlim tar-reliġjon. Naħseb ħafna minnkom jafu wkoll li hawn Malta ġie introdott suġġett ieħor flok ir-reliġjon għal min jixtiequ. F'diversi skejjel jiġi mgħallem il-kors ta' l-etika. Aħna m'għandniex diffikultà essaġ b'dan il-kors, jagħżla li wieħed jista' jagħmel. Mela, xtaqt ngħidilkom li l-iskejjel ta' De La Salle dal-waqt jimtlew, għandna fuq il-linja lil mama ta' Samuel, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Good after De La Salle. Inti ħatażel De La Salle, grazzi Sinjura. Grazzi, u hekk ninnutaw bl-għażla tal-Samuel għal De La Salle. U kif tistiftaw segwu fuq l-screens ta'kom, il-kulleġġ ta' De La Salle baqalu post wieħed biss, u fuq il-linja bħalissa għandna lil-mamma ta' Luca Camilleri, l-wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. X'tażel għal Luca, Sinjura? De La Salle College. Grazzi, Sinjura, tal-li naqgħet magħna. Grazzi. Mela s-Sinjura għażlet il-kulleġġ ta' De La Salle u b'dik l-għażla ta' mamma ta' Luca Camilleri mhux biss jiena mlejt paġna oħra imma mtliet ukoll il-kulleġġ ta' De La Salle imtela wkoll. U nistgħu naraw ftit il-reġija ġiġa fuq il-linja tatna it-tfal li jom il-ġenituri tagħhom għażlu l-iskola ta' De La Salle College ġewwa l-Birku u dawn huma Abela Greg Sian, Kieran Chantar, Michael Gallia, Kian De Giovanni, Jacob Farrugia, Aiden De Bono, Zek Zammit, Andrea Vidal, Kai Kalleja, Mikael Caruana Trapani, Matthew Galia Farrugia, Cole Mikallef, Carlos Mikallef, Camilleri Gregory, Jean Samut, Diego Diaz Zara, Thomas Sant, Andrea Schembri, Arthur Saliba, Beppe Gauci, Luca Spiteri, Francesco Vella, Kyle Fitzpatrick, Luke Grasso, Alex Kauki, Jan Falzon, Jan Bonnici, Sebastian Gallia, Diaz Demicoli, Jack Greg Overant, Giuseppe Camilleri, Isaac Greg, Aiden Joe Psaila, Liam Farrugia, Luca Zammit, Kane Lucas, Luca Sherry, Giorgio Spiteri Gauci Ballucci
u Beppe Mifsud. Dawk huma it-tfal li nkitbu l-għad baqanna iktar, għanna l-Sem Aġus Vella, l-Lukas Karwana, Raymond De Bono, Noah Antiokic, Francesco Farrugia, Adam Azzopardi, Sven Farrugia, Raffaele Balzan Samut, Gabriel Mikallef, Mattias Bordieri, Francis McIlhatton, Neil, Zara Liam, Luigi Muscat Baldacchino, Nikolaj Dimek, Julian Xwireb Samut, Silas Xkembri, Liam Zammit, Luca Kurmi, Miguel Kakija, Anthony Camilleri Samuel u Luca Camilleri. Dawk huma it-tfal li għażiltulhom intom li jibdew jattendu l-kulleġġ ta' De La Salle ġewwa l-Birgu u dawk kienu n-numru sabiħ ta' 60 post, ta' 60 tifel li s-sena d-dieħla se jibdew. Yes, għandna l-mama ta' Zek Spiteri fuq il-linja. Hello. Saint Augustine, grazzi signora, grazzi. Signora għazlet il-kulleġġ ta' Sant'Agustin, Saint Augustine, għat-tifel tagħha Zek Spiteri Stellini. Ekku, u issa din inċemplu l-mama ta' Jacopo Salemi, tamam tkun maħna dal-wat, wasalna kważi għal 190, issa din namlu propju l-189. Yes, good afternoon. Għajdli, signora. Hello. Father Charles. Jacopo, x'tażillu skola? Yes, what school? St. Benilde. St. Benilde School Slima. Yes, thank you. Auguri, good luck. Bye-bye. Mela, Mrs. Salemi għazlet għal Jacopo St. Benilde School Slima. Issa għedin nċemplu propju l-190 il-mama ta' Nathan Ellul, Tajjeb, dan il-proċess miexi ġmil u għek wasal nissa lej l-axħar pratikament 30 applikant u kanna bżon ninkomplu naħseb il-ħin beda javvanza s-sassija. Mela, Mrs. Ellul. Hi, good afternoon. Xtażel għal Nathan, signora? St. Benilde, grazzi, signora, grazzi. Thank you, bye. Mela, mamma ta' Nathan għazlet iskola ta' St. Benilde. Slima għal Nathan Ellul. U issa din inċemplu l-mamma ta' Lukas Kassar Buzuttil, il-190. Yes, l-għodwa tajba, signora? Bonġu, xtażel għal Lukas, signora? St. Benilde, signora, grazzi, signora, wagur. Bye. Ekku, għamilna, u saris ftit lejn il-sija l-ħin dal-waqt ikunu s-sijat jon ostit ieħor. Inkomplu b'dan il-proċess għanna l-mama ta' Luigi Ferriggi fuq il-linja l-għodwa warf senar it-tajjeb, signora. St. Augustine, grazzi signora, grazzi auguri signora. Signora għazlet ukoll St. Augustine għat-tifel tagħha Luigi Ferriggi u issa din inċemplu l-mama ta' May Jaden. Number 193 dal-waqt nkunu wkoll imlejna paġna oħra. Yes. Hello, signora, l-għodwa tajba warf senar it-tajjeb. X'tażillu l-ġejden, signora? St. Augustine, grazzi, signora, u auguri. Good day, signora. Mela, dik kienet l-għażla wkoll tal-mama ta' Jaden May, issa tinċemplu l-mama sewa ta' Dia Sajt il-194. Spiegajtilkom daqsxejn fuq il-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni. Yes, waraf senar it-tajjeb, Mrs. Said.
Mela, xtażel għal Dias St. Augustine Marsa. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri, grazzi ħafna, grazzi, proset. Grazzi ta' napprezza li ilkom id-9:30 tistennew din it-telefonata u fl-axħar waslet u kol. Mela, Mrs. Ellul, wara f'sinar it-tajjeb. Mela, xtażel għal Miguel, Sinjura? St. Augustine, yes, grazzi, Sinjura, u auguri. Li l-ek u kol, Sinjura. Mela, Mrs. Ellul għanżlet St. Augustine għal tifel taħħa Miguel. Mela, din il-dikjerazzjoni ta' kollaborazzjoni flok ħat iffirmawa din id-darba ħatajdunna li taqblu magħha permezz tal-email jew permezz billi tittikjaw fuq il-website fejn ħanatukom il-link għal magħha meta nibatulkom l-email illum sibu kaxxa fejn intom kull ma tridu tagħmlu tajt li jiena naqbel mad-dikjerazzjoni ta' kollaborazzjoni. Yes, dina dikjerazzjoni ta' kollaborazzjoni ma niftakarx onestament ngħidilkom jekk battilkomx ġiġa, ma ċertament nerġa' nibatilkom u l-4 punti tagħha diġà semmejthomkom tajjeb. Li kienu li aħna bħala skejl tal-Knisja nimxu mal-dokumenti tal-Knisja Kattolika dwar l-edukazzjoni, li tfal segwu kors regolari tal-edukazzjoni tagħhom li intom ħataħdmu id-fit mal-iskola u li l-iskejjel tal-Knisja jgħalmu t-talim tal-reliġjon Kattolika bħala wieħed mis-suġġetti tagħhom u floku però ma joffrux korsijiet oħra bħalma forsi joffru skejjel oħra bħal kors tal-etika jew forsi xi ħadd ikollu xi korsijiet oħra. F'każijiet fejn għandna nies tfal li mhumiex kattoliċi, ovvjament jistgħu ma jażlux li jattendu dan il-suġġett. Hemmhekk isiru arranġamenti ma' l-iskola partikolari tajjeb, hemmhekk isiru arranġamenti ma' l-iskola partikolari. Però ma jistgħu mhux se jkun possibbli għalihom li jsegwu xi korsi ieħor regolari propju flok it-tagħlim tar-reliġjon Kattolika. Kif tafu intom? Yes. Hello, Mrs. Alakad? Yes. Al-Christian xtażel? St. Ben il-Slima. Grazzi, Signora. Grazzi. Kif naħseb ħafna minnkom jafu għalkemm il-maġġoranza tal-applikanti huma nies tal-reliġjon Kattolika għall-iskejjel tal-Knisja, ħafna mill-iskejjel tagħna jaċċettaw anka tfal li mhumiex Kattoliċi kemm jekk huma insara oħra jew anka forsi Musulmani jew forsi nies ta' atei jew ta' nies li għandhom twemmin ieħor ta' reliġjon oħra. Għandna 3 gruppi fil-fatt u fuq ir-regolamenti huma indukati li ma skejjel jaċċettaw. Mela għandna lil Mrs. Peplo wara l-ofsinhar it-tajjeb. Good afternoon. Grazzi, Signora. X'tażillu lil Leiden, Signora? St. Augustine College. Grazzi, Signora. Grazzi, bye. Mela s-Signora għażlet ukoll St. Augustine College għat-tifel tagħha Aiden Peplo u issa din inċemplu lil mama ta' Luke Bondin. Kont qed ngħidilkom li fuq ir-regolament yes, warfsinhar it-tajjeb Mrs. Bondin. Good afternoon. X'tażel għal Luke, Signora? St. Augustine. Grazzi, Signora, grazzi u auguri, grazzi. U hekk għandna għażla oħra wasalna fil-198 dal-waqt inkunu wasalna lejn il-200 u hekk inkunu ersaqna dejjem iktar lejn it-tmiem ta' din is-sessjoni tagħna magħkom fejn intom qegħdin tagħmlu l-għażla għadħul fl-ewwel sena primarja fl-iskejjel tal-Knisja tas-Subien. Tajjeb qegħdin inċemplu lil mama ta' Jan Xikluna. Kont qed ngħidilkom li wara din l-għażla aħna sada filgħodu nkunu tellajna fuq il-website mhux biss ir-recording ta' dina l-għażliet li ta' din ix-xandiera li qegħdin nagħmlu bħalissa fejn intom qed tagħmlu l-għażliet għall-iskejjel għat-tfal tagħkom, imma wkoll intellaw ir-riżultat rapport bl-ismijiet ta' tfal u l-għażliet li intom għamiltu, hekk ikollna trasparenza kompluta sħiħa. Barra minn hekk nkunu qegħdin nibatulkom din l-email fejn intom tkunu tistgħu
tajdunna li jekk taqblux jew le mal-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni, tkunu tistgħu tagħmlu l-ħlas ukoll ta' €50 bħala ħlas ta' reġistrazzjoni li jmur għat-tmexxija ta' dan l-uffiċċju, uffiċċju li jaħdem is-sena kollha li jimpjega diversi nies u għandu diversi spejjeż u bil-ħlas ta' reġistrazzjoni tagħkom aħna nħallsu l-ispejjeż kollha ta' dan l-uffiċċju u nirringrazzjakom tal-għajnuna tagħkom minn issa. Barra minn dan ukoll però nagħtukom ukoll tikkonfermaw ukoll fl-email ikolkom diġà l-indikazzjoni tal-iskola li intom għażiltu, jkollkom miktuba li intom l-iskola li intom għażiltu, allura tikkonfermaw li aħna għandna r-records korretti tal-għażla li intom għamiltu. Ukoll però nagħtukom ukoll il-possibilità li fil-waqt li intom ktibtu l-itfal tagħkom f'xi skola tal-Knisja, jew forsi għamiltu no choice, nagħtukom iċ-ċans ukoll li tibqgħu fuq il-waiting list u il-waiting list tindikawna li ma skejjel tippreferu. Il-possibilità hija li tindikaw mhux iktar minn ħames skejjel li intom tippreferu. Ħaniftehmu bejn l-għażla li intom għażiltu u l-iskejjel l-oħra ma tantx li jibqa' skejjel barra x'aħna kull ma għandna skejjel, insomma forsi għandna ftit iktar skejjel għaliex forsi pereżempju ħanati eżempju xi ħadd xtaq li jmur il-kulleġġ ta' San Luigi. Imma il-kulleġġ ta' San Luigi m'għandux dħul fl-ewwel sena primarja għaliex id-dħul tiegħu huwa kollu fl-ewwel sena fit-tieni sena fit-tieni sena tal-kindergarten. Imma forsi dak ikun jgħid ismejna xtaqt immur hemm ħan nitpoġġa fuq il-waiting list. Mela, għandna l-mamma ta' Jan Xikluna fuq il-linja. Hello. No choice. All right, signora, grazzi, signora, grazzi. All right. Fil-każ għod fuq il-waiting list, ta' all right, grazzi. Mela, grazzi. Mela, signora propju għartli li l-iskola li xtaqet hija diġà mimlija lek għamlet no choice. Jimma noħodix bi kbira wkoll li ġa għandha wkoll post ieħor f'xi skola oħra tal-Knisja u din hija waħda minn dawk in-nies li tista' tuża l-waiting list. Mela, għandna l-Mrs. Jordan Kassar, il-mamma ta' Jordan Kassar fuq il-linja wara f'sinar it-tajjeb. Hello, signora? Yeah, hello. Xtażel għal Jordan, signora? No, okay. All right. Thank you very much. Thank you for answering. Thank you. Bye-bye. Mela, signora tajd li kolli no choice għaliex ukoll diġà qiegħda fi skola ta' primarja tal-Knisja u probabbilment xtaqet xi skola oħra forsi, però dina l-iskola diġà imtliet. Għalhekk probabbli timla. Mela, Mrs. Xwire, wara nofsinhar it-tajjeb, li l-ek ukoll xtażillu lil Travis, signora? St. Benils. Thank you, signora. Grazzi. Bye. Mela, wasalna fit-201 u mlejna paġna oħra, din hija 29 paġna. Yes, wara f'sinar it-tajjeb, Mrs. Borg Barte. Hi. Xtażel għal Jamie? St. Benils. Thank you. Auguri. Thank you, bye. Mela s-sinjura għazlet St. Benils għal tifel tagħha Jamie Michael Borg Barte. Issa din inċemplu wkoll għandna Jamie ieħor, pero din id-darba huwa Jamie Sant u għadin inċemplu lill-mama tiegħu. Kontit ngħidilkom dwar il-possibilità li wieħed jagħmel mill-użu tal-waiting list fejn mingħajr ma titilfu xejn prattikament tistgħu tibqgħu iżommu l-għażla li intom għamiltu, però tkunu fuq il-waiting list u tindikaw sa mhux iktar minn 5 skejjel li intom tippreferu. Kontit ngħid li l-każ li jista' jkun li pereżempju l-każ ta' San Luigi li d-dħul tiegħu fil-Kinder 2 m'għandux dħul fil-Year 1, ma ekku però għandna l-Sinjura Sant fuq il-linja. Hello, x'tażillu wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. Għal Jamie? X'tażel għal Jamie, Sinjura? St. Agustin il-Marsa. Grazzi, Sinjura.
Thank you, bye-bye. Mela, bħal San Luigi li m'għandux dħul fil-Year One u dak li kun xtaq forsi jmur hemm. Wara tajt isma' jekk għalli jista' jkun forsi xi ħadd iħassar u jinħoloq post vakanti, jiena xtaqt li nibgħat it-tifel tiegħi hemmhekk allura ħanpoġġi ħanimmarka San Luigi bħala skola ta' preferenza fuq il-waiting list sewwa. Aħna jekk inħoloq xi post vakanti sa naraw minnu fuq il-lista. Mela għandna il-mama ta' Newger Leo fuq il-linja. Hello? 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 Hello, Signora. Nisimak, Signora, loud and clear. Xtażel għal-Leo? St. Augustine School, thank you. St. Augustine, grazie, Signora, grazie, bye-bye. Mela Signora għażlet St. Augustine School għat-tifel tagħha Leo. Mela il-sistema tal-waiting list, intom tindikaw li ma skejjel xtaqtu u preferejtu iktar forsi mill-iskola li għażiltu, għalli jista' jkun jekk jinħoloq xi post vakanti. Aħna kif se nagħmlu mbagħad il-min se nofruh jekk jien naf għandna post vakanti wieħed u għandna 20 jew 30 li jixtiequ jmorru fih. Mhux se nagħmlu polza oħra, imma se nużaw il-kriterji li diġà għandna ta' dħul u anka il-polozz li diġà għandna, ġifieri il-polza tal-għażla u anka il-polza ta' parteċipazzjoni tajjeb. Il-kriterji li għandna, pereżempju aħna nagħtu każ fuq San Luigi nibqa' nagħti eżempju fuq hemmhekk, ngħidu kellna xi ħadd li għandu ħuħ fil-San Luigi u ma setax jidħol din is-sena fil-Year One għaliex San Luigi ma kellux postijiet. Peress li l-kriterju tal-aħwa jiġi qabel dawk tal-applikanti oħra, allura jidħol l-ewwel tifel li għandu tal-aħwa. Ħejja nieħdu każ iktar estrem li flok tifel wieħed kellna 2 jew 3 li kellhom li għandhom ħuthom fil-kulleġġ ta' San Luigi u ma setawx jidħlu u għandna post wieħed, f'dak il-każ napplikaw is-soluzzjoni tas-soltu li aħna napplikaw u li hija li ntellaw il-polza bejniethom tajjeb u nimxu minn hemm. Illum ukoll jista' jkun li xi skejjel ma jimtlewx kollha, mhux biss jiġifieri għandna postijiet għal kulħadd, imma jibqa' għandna xi postijiet vojta, vakanti, għadhom ma mtlewx, aħna daw sa nofruhom lil min imissu fuq il-polza ta' parteċipazzjoni. Jekk niftakar sew aħna mill-polza ta' parteċipazzjoni konna l-ewwel wasalna sal-154, 154, però mbagħad rajna li kellna xi wieħed minn tal-aħwa li seta' jidħol permezz tal-kriterju tal-aħwa dana ma kwalifikax, allura spiċċajna post ieħor disponibbli u għalhekk tellajna il-numru ta' tfal li ħadu sehem fit-tieni polza għal 155. Għalhekk issa jekk jibqa' postijiet vojta ħnibdew mill-156, il-156 u l-iskejjel li għandna vojta ħasan offruhom lilu jażel wieħed minnhom u mbagħad nażlu nsejħu lil-157 jażel il-post li jixtieq minn dawk il-postijiet li għandna vaganti u nibqgħu sejrin hekk il-157, il-158 u wieħed wara l-ieħor insejħu lil dak li min jixtieq u jażel skola minnhom. Ovvjament min jażel skola wkoll mbagħad ikollu ċans ukoll għalli jista' jkun joqgħod fuq il-waiting list. Għandna lil Mrs. Mikallef, il-mama ta' Mason. Hello, Mrs. Mikallef, wara f'sinar it-tajjeb. X'tażel għal Mason, Sinjura? Iva, ħubbat. St. Francis School Cospicua. Grazzi, Sinjura, grazzi u auguri. Grazzi, good afternoon. Grazzi, bye-bye. St. Francis School Cospicua. U hekk għandna għażla oħra u wasalna fil-206 qed inċemplu lill-mama ta' Isaac Grima. Nixtieq nagħmel appell ċkejken sabiex dawk li qegħdin jistennewna jkunu disponibbli sabiex jieħdu t-telefonati li qegħdin nagħmlu. Mela għadni kif spjegajt ukoll is-sistema daqsxejn tal-waiting list.
Yes, Mrs. Grima, wara nofsinhar it-tajjeb. Hello, Sinjura, t-nisimak. St. Benil's għal Isaac. Mela, grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye. Mela, Sinjura Grima għazlet l-iskola ta' St. Benil's għal Isaac Grima. Mela, Mrs. Azzopardi, wara nofsinhar it-tajjeb. Hi. No choice. Okay, thank you very much. Thank you. No, bye. Ekku wasalna fin-number 208 u jiena wasal biex nibla paġna oħra, xi ħaġa li ttini ftit tal-ferħax ngħid li risqin dejjem iktar il-qudiem lejn it-tmiem. Issa ma baqgħniex ħafna żewġ paġni oħra, anzi paġna u nofs. Ġifieri nagħmlu kuraġġ għax it-tmiem huwa fuq l-orizzont mhuwiex il-bogħod minnha. Issa din inċemplu lill-mama ta' Karl Xwiereb. Din is-sena mela, Mrs. Xwiereb, wara nofsinhar it-tajjeb. X'tażel għal Karl, Sinjura? St. Augustine. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri, grazzi. Grazzi tal-paċenzja tagħkom, nifhem li hija daqsxejn tedjanti li wieħed ikun ilu jistenna mid-9:09 biex jagħmel l-għażla tiegħu. Kif ittaraw fuq l-screens tagħkom St. Augustine baqa' post wieħed biss ikolli ngħid. Sewwa u qegħdin inċemplu issa lill-mama ta' Luigi Farrugia. U nispiċċaw li għandna din il-paġna lesta wkoll. Tajjeb, kont ngħidilkom mela li dwar kif ikompli dan il-proċess bil-waiting list u anke jekk jibqgħandna postijiet vojta f'xi skejjel aħna se nċemplu lil min imissu skont il-polza ta' partiċipazzjoni u nużaw ir-riżultati ta' dawn il-polots kemm tal-għażla u kemm tal-polza ta' reġista tal-għażla u l-polza ta' partiċipazzjoni sabiex min insejħu l-minu fuq il-waiting list. Nimxu mela mar-riżultat tal-polza tal-polots li għamilna tajjeb dejjem insejħu lil min imissu. Fil-passat dana aħna ovvjament nużaw illum il-mobiles hija ħaġa komda ħafna u effettiva ħafna għax issibek tkun fejn tkun anka meta fis-snin passati fis-sjuf ħafna minnkom kienu jkunu msifrin u konna nċemplulkom u naqbdukom anka barra minn Malta. U hekk kien il-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja ikompli u jimtlew anka l-iskejjel. Nixtieq ngħid ukoll li din is-sena l-ewwel darba qegħdin nippreparaw ukoll rapport bil-lista ta' dawk li fostkom li ħadd iddeċidu li ħadd toqgħodu fuq il-waiting list. Intellaw l-isem u l-kunjom tat-tifel u l-preferenzi tal-iskejjel li intom ħadd indikaw. Ħajkunu bl-ordni tal-kriterji u bl-ordni tal-riżultat tal-polza tal-għażla biex hekk mill-ewwel dak li jkun ikun jaf fejn hu fejn imissu. U hekk intom ikolkom idea ta' kemm hemm tfal qabilkom li jixtiequ l-istess skola, tistgħu taraw peress li ħanippubblikaw ukoll l-għażliet tal-iskejjel li intom qegħdin tagħmlu tkunu tistgħu taraw min għamel l-aħħar għażla għal dik l-iskola li intom għażiltu u għalhekk tkunu dejjem tistgħu tieħdu idea ta' kemm hemm ċans u mhux ċans kemm hemm tfal ġenituri li jistgħu jagħmlu għażla l-istess skola qabilkom għal dik l-iskola li jintom tixtiequ għat-tifel tagħkom. Tajjeb hekk qed inżidu wkoll fil-trasparenza magħkom u tkunu iktar informati dwar il-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Bħalissa qegħdin nippruvaw naqbdu lil mama ta' Luigi Farrugia li wasalna fin-number 209. Yes, naħseb bħalissa daqqu s-sija u mixin il-hemm ukoll minnhom. Is-sija u 5 u s-sija u 10 arranġaw l-arloġġi tajdu li żewġ ħinijiet is-sija u 7 rajt saqbiltu għax min naqqas u min iżid. Alla ħaresna. Mela, Mrs. Farrugia wara nofsinhar it-tajjeb. Hala, good afternoon, Sinjura. X'tażel għal Luigi, Sinjura? No choice, grazzi Signora, grazzi napprezza, grazzi, bye. Mela Signora ma għażlit skola minn dawk li għad baqa u ngħaddu għal mama ta' Mattias Borch
Yes, Mrs. Borch, wara f'sinar it-tajjeb. Good afternoon, Signora. X'tażillu l-Mattias? St. Benil School. Grazzi, Signora, grazzi. Grazzi. Bye. Mela s-Signora għażlet St. Benil School għal Mattias Borch. U issa din inċemplu lill-mama ta' Luke Bonnici. Wasan, ok, Mrs. Bonnici edha fuq il-linja magħna. Yes, St. Benil's kważi imtela, tinsaqsu lil-Mrs. Bonnici wara nofsinhar it-tajjeb. St. Benil, Signora, grazzi Signora, grazzi u auguri. Grazzi, bye. Mela ninnutaw li St. Benil ukoll kull ma baqa post wieħed. Għandna lil St. Augustine post wieħed u St. Benil's post wieħed. Mela, il-mama ta' Federico Marco Antonio. Federici, yes, għad li Signora Warsenar. Tajjeb, yes, St. Augustine College. Grazzi Signora. Grazzi, u auguri. Grazzi. Bye. Mela Signora għażlet St. Augustine College għat-tifel tagħha Marco Antonio u hekk il-kulleġġ ta' Sant'Agustin imtela wkoll. Ir-reġija qed ittina l-għażliet it-tfal li għażlu dan il-kulleġġ. L-ewwel wieħed li għażel dan il-kulleġġ kien Jake Aġus, u mbagħad konna lil Giorgio Cordina Mattias, mbagħad għandna l-Żalen Mifsud, il-Gabriel Cordina, lil John De Manuele. Mela, għanna u kol fuq il-linja l-mama ta' Luke ta' Jake Mintoff. Għanerġaw nduru għall-għazliet, għanna l-mama ta' Jake Mintoff fuq il-linja u għarfsinar it-tajjeb li ma' skola ta' għazela Jake, Signora. St. Albert. Mela l-mama ta' Jake Mintoff għazlet St. Albert. U ekku koll l-iskola ta' St. Albert imtliet. Grazzi ħafna, Signora. Grazzi u auguri. Signora ta' il-mama ta' Jake Mintoff għażlet il-kulleġġ ta' St. Albert li għad ġewwa il-Belt fit-tri Teatru l-Antik. Kif tajduli, jekk qegħdin fuq il-linja mmexxu, jekk għandna l-Mrs. Peplo fuq il-linja. Mela għandna Mr. Peplo fuq il-linja. Hello, Mr. Peplo. Good afternoon, sir. St. Benil's. Mela, thank you, Mr. Peplo. Grazzi. Mela, il-papa ta' Hugh Brinkat għażel St. Benil għal tifel tiegħu Hugh Brinkat Peplo. U dik kienet ukoll għażla oħra li għalqet skola oħra, ma nafx hekk għandniex il-mama ta' Bengalja fuq Alright, mela fil-każ ir-reġija tista' tina xi ħadd mill-iskejjel, ħa naraw it-tfal li għażluhom sakemm naqbdu lill-mama ta' Bengalja. Mela St. Albert the Great kellna dawn it-tliet għażliet ma kenniex ħafna postijiet, għandna lil Costa Luca, il-Gambuzza Mattia u lil-Jake Mintoff. Dawn huma tliet applikanti li għażlu il-kulleġġ ta' St. Albert. Mela, dal-waqt għandna fuq il-linja lil Mrs. Gallia, il-mama ta' Ben, u yes, Mr. Gallia l-wara rofsinhar it-tajjeb. St. Francis Cospik, waxek? Yes, okay, thank you, sir. Thank you, bye-bye. Mela, yes, mela, għazel ta' St. Francis Cospik, u jien mlejt paġna oħra, u ma nafxek il-reġija u t-tina ta' St. Augustine, naħseb kont wasalt nofs, John De Manuele, Luca Camilleri, Adam Bonavia, David Bonnici, Mario Carlo Ketkuti, Jen Caruana Griffiths, Liam Giordamaina, Benjamin Psaila, Xavier Spiteri, Zailen Grek, Liam John Meli, Mattias Bellija, Mattias Gallia, Mattias Xkemri, għanna tlet Mattias wara xurxin.
Għanna lil-Mark Bsajla, lil-Nick Healy, lil-Denzel Fenek, Alexander Kutajjar, Magri Diaz Rey, Liam Gallia, Luigi Carlo Farrugia, Noah Baldacchino, Gauci Benjamin, Thomas Gauci, Thomas Paul De Guara, Gabriel Morana, Jake Barbara, Jacob Mikallef, Andre Psajla Kusto, Bjorn Caruana, Xavier Gatt, Kieran Farrugia, Aiden Spiteri, Caden Samut u Jack Bezzina. Yes, għanna Mrs. Azzopardi fuq aktar St. Augustine, sorry. Mela ħan ispiċċa daqsxejn ta' St. Augustine, għanna l-Zach Stellini Spiteri, l-Luigi Ferriggi, l-Jaden May, il-Diaz Said, il-Miguel Ellul, Aiden Peplo, Luke Bondin, Jamie Sant, Leo Neguer, Carl Schwireb, Antonio Federici Marco. Grazzi, dikkina da, grazzi Mr. Azzopardi tal-li għat tismani daqxej bil-paċenzja. Hello, warsanar it-tajjeb, grazzi ta' grazzi. Xtażel għal Samuel? St. Francis Cospicua. Grazzi. Grazzi, ciao. Mela, il-mamma ta' Samuel Gauci, wara f'sinar it-tajjeb. Wara l-lek ukoll, Sinjura. Xtażel għal Samuel, Sinjura? St. Francis Cospicua, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. Grazzi, Sinjura. Għarenet namelet niktab il-kunjom, għafru li nasib il-batterija tijaj bdiet tinżel, Sinjuri. Dal-waqt konna fuq il-linja l-mamma ta' Lucas Paul De Giorgio u hija l-aħħar għażla li għandna llum wasalna propju fit-tmiem ta' dan il-proċess. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni tagħkom, domna iktar minn 3 sigħat u nofs naħseb. Yes, grazzi. Mrs. De Giorgio? Hello. Xtażel għal Lucas, Sinjura? St. Francis Cospicua, grazzi, Sinjura, grazzi. Mela, Sinjura, l-mamma ta' Lucas Paul De Giorgio għazlet ukoll St. Francis Cospicua. Naħseb jekk inħarsu lej il-grafika nindunaw li għad baqanna xiftit postijiet fl-iskejjel ta' St. Francis Cospicua, baqanna 10 postijiet li dawn sa jiġu offruti lil dawk li imissom fuq il-lista ta' parteċipazzjoni. Kif għadt ftit ilu, aħna jmissna issa nkomplu mill-156, anzi sewa mill-156, għaliex il-155 konna zidnieh ma' din il-polza għaliex kellna wieħed mill-applikanti li kellu forsi ċans li jidħol permezz tagħhom, dan ma sarx u għalhekk badna offrejnielu il-post mill-ewwel. Dawn issa inċemplulhom, tidu tistennew naqra, tidu tieħdu ftit paċenzja magħna għaliex ninfurmakom li għadna t-niproċessaw l-azliet li saru ġiġa qabilkom, kellna ġiġa 3 sessjonijiet oħra, irridu niproċessaw ukoll issa l-azliet li għamiltu intom u l-konfermazzjoni tal-azliet li intom għadkom kif għamiltu dolodu, u nhar it-tlieta li mhuwiex il-bogħod għax issa għandna l-weekend u bagħad it-tnejn biss, it-tlieta wkoll għandna sessjoni twila ħafna, l-itwal sessjoni li għandna f'dawn l-azliet kollha tal-kindergarten, tat-tieni sena kindergarten għall-bniet. U barra minn hekk imbagħad il-ġimgħa ikonna l-għażliet li mhumiex kbar imma għandna 3 gruppi għadħul tal-subien fit-tieni sena kindergarten, għall-ewwel sena kindergarten subien u għall-ewwel sena kindergarten. Jiena nixtieq nikkonkludi hawn billi nsejjaħ ukoll il-kollegi tiegħi li ħadmu ħafna biex din trasmissjoni u l-għażliet tagħkom isiru b'mod tajjeb, nixtieq nistidhom jiġu magħna hawnhekk fl-istudju ħalli għall-inqas tarawhom u nsermulhom, nistennewhom. Nistedinkom tistennew mela minn għandna
li kont ngħid għal dawk l-10 li qed jistennew tuna ftit ċans sa Ġunju. U laqas l-ewwel ta' Ġunju għax emnuni l-ewwel ta' Ġunju forsi neħduha vaganza għaliex ilna xarejn sejrin bla nifs sabiex għamilna il-polots u dawn l-għażliet kollha. U għandna ħafna gruppi kif intom qed taraw u tissiru forsi familjari, aħna ma ndaħlux biss pereżempju s-subien fl-ewwel sena primarja, ma ndaħlu s-subien fl-ewwel sena primarja, il-bniet fl-ewwel sena primarja, il-bniet fl-ewwel sena sekondarja, il-subien fl-ewwel sena sekondarja, il-bniet fit-tieni sena sekondarja, fit-tieni sena kindergarten, is-subien fit-tieni sena kindergarten, is-subien fl-ewwel sena kindergarten u l-bniet fl-ewwel sena kindergarten ukoll. Ġifri għandna 8 proċessi, 8 gruppi ta' nies li rridu nlaħqu magħkom il-koll, kulħadd tapplika, kulħadd tagħmel l-għażliet tiegħu, rridu neħdu nota tal-tweġibiet tagħkom, nippreparaw il-waiting list tagħkom u nkomplu wkoll il-proċess ta' fejn baqa' postijiet. Anka matul dan il-proċessi kollha għandna proċessi ieħor ukoll għaddej fil-livelli kollha tal-proċessi tal-tfal tal-każijiet serji. Li dawn ukoll isiru il-polza konna għamlija trasmissjoni wkoll propju minn dan l-istudio u r-riżultat tagħha wkoll qiegħed fuq il-website ukoll. Bl-unika differenza hija li fil-każijiet serji aħna ma nippubblikawx l-ismijiet imma nippubblikaw l-application number u għedin fil-proċess aħna li sa fejn għandna postijiet, m'għandniex postijiet għal kulħadd, ma sa fejn għandna postijiet qegħdin inċemplu u noffru l-postijiet li għandna disponibbli lil dawn it-tfal ukoll. Ġifieri mhux 8 għandna proċessi ma 9 proċessi u timmexxu kollox. Inwedukom però li aħna nkomplu naħdmu eventualment b'daqsxejn paċenzja inċemplu lil min imissu. Tuna daqsxejn ċans dak huwa li nitolbu minn għandkom. Grazzi ħafna tal-kollaborazzjoni tagħkom għaliex kollox mexa sewwa ma kenniex intoppi u ħadd ma nqabes u mxejna tajjeb. Qed nieħu gost li nara li l-kollegi tiegħi mill-uffiċċju tal-dħul fl-iskel tal-Knisja u oħrajn qegħdin waslu warajja. Nixtieq nirringrazzja għal dan it-tim fenomenali fit-tarf ta' Mekka mis-segretarjat għandna lil stenna għax hawnhekk qiegħed bidejja kontra mela ħanibda miss Cynthia Kassar li hija l-prinċipal tal-uffiċċju għad-dħul fl-iskel tal-Knisja li tieħu ħsieb id-dettalji kollha. Ma ngħidilkomx kemm in-nota tieħu kemm tfakkarni f'affarijiet imnalla li tkuni għaliex ibqgħu ċerti li l-proċess ma jimxix daqshekk tajjeb għaliex jien il-memorja tiegħi żgur li ma żżommx kollox. U naħseb laqas tagħha ma nammira ħafna li tieħu nota ta' kollox, tat-telefonati tagħkom u tal-notamenti li tagħmluhom u li ngħidilha jien u verament tmexxi dan l-uffiċċju verament b'mod tajjeb. Fin-nofs għandna lil Father Mark Ellul, il-kap tas-seminarju li minn sena l sena wkoll mhux dinna l-ewwel sena dejjem jgħinna f'dan il-proċess, jieħu ħsieb ukoll l-iskola tas-seminarju, barra minn hekk ukoll iservi ġifieri qaddes u jqara ġewwa l-isla u wkoll qiegħed jagħmel l-istudji tiegħu biex ukoll jakkwista d-dottorat. Jiena nawguralu minn qalbu u nammirah li f'dan ix-xogħol kollu huwa jilħaq ma' kollox u jqassam il-ħin kollu. U mbagħad ukoll għandna lil Miss Jane Buzutti li hija wkoll mis-segretarjat tagħna li ġiet tagħtina daqqatit ukoll għaliex kellna bżonn iktar għajnuna sabiex aħna immexxu b'ċertu veloċità dan il-proċess. Nirringrazzjak Jane tal-li naqgħet magħna, nirringrazzja wkoll lil Cliven li wkoll ġie mis-segretarjat u qiegħed ukoll fuq ma jidirx għax qiegħed daqsxejn fidlam, ma nafx hekk irid iqum minn bil-qiegħda u jiġi jidher li wkoll ġie mis-segretarjat mill-uffiċċju tagħna li ssellifnieh naqra sabiex jgħinna f'dan ix-xogħol u hekk stajna inħaffu ħafna grazzi għas-sapport tagħkom u l-għajnuna. Fuq il-mejda l-oħra mbagħad għandna żewġ persuni oħra li jaħdmu fl-uffiċċju għad-dħul fl-iskejjel tal-Knisja, għandna l-Miss Josette Hammenborn u l-Miss Annalise Vella li jieħdu ħsieb il-xogħol klerikali kollu fuq il-computers, it-telefonati, probabbli xi wħud minnkom kellimtuhom fuq it-telefons u jieħdu ħsieb tad-dettalji kollox sabiex aħna ikonna kollox magħna. Għandna magħna wkoll li jieħu ħsieb ukoll jaħdem fl-istess uffiċċju u jieħu ħsieb it-telefonati wkoll
u tagħmel ħafna xogħol ukoll għandna lil Mr. Marjante Abela. Nirringrazzjah ukoll tal-ħidma kbira tiegħu. U fl-aħħar ma ġenbi wkoll nirringrazzja wkoll il-notar Robert Aquilina li kien magħna għal daw is-sessjonijiet kollha fejn fin-nuqqas tal-preżenza tagħkom bil-paċenzja kollha għad jiċċertifika l-għażliet u l-polots kollha li saru f'dan iż-żmien. Grazzi ħafna notar, grazzi tal-kollaborazzjoni tiegħek. Nirringrazzja wkoll lilkom tal-li kollaborajtu magħna, nirringrazzja lil We Media tas-servizz li huma tawna, tal-grafika li huma ħolqu u li bija intom stajtu segwu l-proċess anke b'mod visiv u mhux tisimgħu li biss ngħidilkom l-għażliet tagħkom. U nirringrazzja wkoll l-uffiċċju tal-komunikazzjoni ġewwa l-Kurja tal-Arċisqof li ituna ħafna għajnuna. Dak kollu li ntellaw fuq il-website huwa bis-saħħa tagħhom. Għalhekk nirringrazzjahom minn qalbi tal-għajnuna kollha li tagħna. Jien ma baqali xejn aktar x'ngħidilkom li nawguralkom fil-ħajja tagħkom u fl-edukazzjoni tat-tfal u b'mod partikolari f'dan iż-żmien daqshekk diffiċli u prekarju sabiex ilkoll nieħdu ħsieb ta' xulxin. Grazzi u awguri.